Illum programm illi qed isir propju waqt li qed tiġri l-istorja. Fil-bidu tal-programm se jkollna magħna lill-Prim Ministru li se nsaqsih dwar dak li ġara fi Franza, dwar iċ-ċogim, ir-reġina li ġejja Malta propju, dwar Paċeville u anke dwar ir-riżenja ta' Marlene Farrugia. Imbagħad se jkollna intervista esklusiva mas-sit tal-post illi fih sar l-inċident ta' Paċeville. Se jkollna diskussjoni. Se jkollna wkoll intervista live hawnhekk mal-imam. Propju dak li qed jiġri bħalissa li ġara dolodu. Imbagħad ukoll se jkollna lil Destiny illi se narawha u nsellmula qabel għadha tkun fil-Junior Eurovision. Programm mimli, programm li għandkom tibqgħu issegwu dalwaqt. Qabel ma nibdew id-diskussjoni dwar dak li ġara Franza u li qed jiġri anke bħalissa, terrorizmu u anke dwar Paċeville, nilqa' magħna lill-Prim Ministru, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina tagħna. Prim Ministru, Mark f'Pariġi għandna diversi clips miegħu. Ħallu rik din il-klip. Qiegħed fi Place de la République, il-pjazza li għan-nies Franċiżi tfisser id-demokrazija, il-libertà. Imma l-pjazza li ftit jimilu madwara seħew l-attakki terroristiċi li friżaw lil kulħadd. Issa jidher li n-nies qed jippruvaw ikomplu bil-ħajja normali tagħhom. Sal-bieraħ u l-bieraħ lura jidher li kien kienu qed imorru x-xogħol u l-iskola, imma issa kulħadd qed jipprova jagħmel ħiltu u jkompli bil-ħajja normali u jipprova jpoġġi kollox warah. Imma diffiċli, infatti tinħass is-silenzju, is-skiet, tinħass kważi l-biża li se tiġri xi ħaġa minn ħin għal ieħor. Nhar il-ħadd li għadda f'daqqa waħda fil-pjazza fejn qegħdin hawnhekk kien hemm xi ħadd li sema xi ħaġa qabad jiġri u kulħadd f'daqqa waħda beda jiġri għax ħaseb li ġej xi attakk terroristiku ieħor. Fil-fatt kienet false alarm, ma kien hemm xejn, imma din turi l-biża li hawn hawnhekk, il-biża li se joħroġ xi ħadd minn x'imkien u jibda jispara. Din il-biża anke qiegħda fuqna. Mela, il-biża. Issa hawn Malta wkoll, Prim Ministru kif taf, m'għandix dubju, hawn biża. Biża pereżempju li ġej ċogim. In-nies jgħidu da xirriduh bħalissa. L-ewwel tgħid mhux qed tibża b'dil ħaġa. Jien il-bieraħ fl-għaxija tfal tiegħi kif wasalt lura Malta mill-Alġerija, id-diskussjoni kienet fuq għaliex qed joqtlu n-nies. Dik kienet il-mistoqsija pjuttost innoċenti li għamluli. U meta taf allura li hawn tfal qed jaraw it-televiżjoni, qed jaraw programm, qed jaraw l-aħbarijiet, u qed jissegwu dawn anke jekk forsi ma jkunx qegħdin jagħtu każ, jafu li qed jiġri xi ħaġa li mhux is-soltu qed tiġri. Jiġifieri it-tweġiba tiegħi l-ewwel net f'kuntest mondjali. Ma nistgħux nagħmlu ta' berruħna li ma qed jiġri xejn. Jiġifieri mhux qiegħed hawnhekk biex lin-nies ngħidhom ma tagħtux każ, tħabblux raskom. Le, xi ħaġa qed jiġri u hija xi ħaġa gravi ħafna f'kuntest Ewropew. Aħna parti mill-Ewropa u parti mid-dinja. U għalhekk u parti mill-umanità. U għalhekk bil-fors ma nitħakk ħadd jien li qed jinkwieta. Tinkwieta bħala missier, tinkwieta bħala ċittadin normali. Jien qiegħed hawnhekk illum l-ewwel nett bħala Prim Ministru, ma t-tieni nett bħala missier ukoll. Jien jekk ikun hemm xi ħaġa li naf li ħadd titfa' lill-pajjiżi jew il-familja tiegħi fil-periklu, jien l-ewwel wieħed illi
nieħu d-deċiżjonijiet li hemm bżonn li nieħu, jiena ħanitkellem iktar mod ċar minn ma qgħod indur mal-lewża. Jekk inkun naf li hemm xi problema ta' sigurtà illi nistgħu nipperikolaw il-pajjiż li nistana, l-ewwel wieħed inħassru iċ-ċogim, imma jagħmlux biha ċerimonji, jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar m'hemmx għall-affarijiet. Kif se tkun taf? La Franza ma fżawhomx. Ejja nibdew ħaġa. Inti kollok ċertu tip ta' intelligence jgħidula, ġifieri kollok is-servizzi u għandna aħna mhux biex is-servizzi tagħna ma' servizzi barranin li jgħaddulek informazzjoni u jgħidulek isma' oqgħod attentaw jew sissa mhux qed jgħaddulna dak it-tip ta' informazzjoni li għandna biex ninkwetaw b'mod konkret fuq xi ħaġa li tista' tiġri. Li rid ngħid ġewwa li jkun hemm min jgħidlek, ġenwinament jgħidlek isma' u ħassar inti issa mhux xorta m'għandna xejn gwadan minnu dan li tħassar ukoll fih prezz u mhux prezz flus qed ngħid li u jien din insomma f'moħħi ma tkunx deċiżjoni li nieħodha kif ġipu laħaq għax tiġbed l-attenzjoni minn pajjiżi oħra li hemm xi problema Malta. Allura jien m'għandix problema li nħassar jekk ikun hemm xi theddida, imma mhux ħanħassar l-affarijiet għax ikun hemm minn fuq Facebook joqgħod jiktib li ħassar. Għax naf li pajjiżna mbagħad it-turist li ġej Malta jgħidlek jaħsibha darbtejn biex jiġi Malta. Deċiżjoni bħal dik noħodha jekk ikun hemm xi ħaġa ċara bħala theddida. Jekk biex in-nies jiċafċpuli issa ma mbagħad impattuha wara bħala poplu le. Jiġifieri biex sempliċement nidru popolari issa hemm prezz għal kollox, jien nieħu d-deċiżjoni u naf li responsabilità qiegħda fuq ġew. U dik hija responsabilità permetti li ikun hemm min jgħidlek isma' din x'deċiżjoni meħħa joħodha. Id-deċiżjoni fl-aħħar mill-aħħar noħodha jien, nerfaħħa jien, nassigurak li ma jkunux deċiżjonijiet faċli, imma d-deċiżjonijiet noħodhom meta nqis kollox fil-keffa u mbagħad iva nerfaħħa jien id-deċiżjoni. Fil-fatt kien hawn anke di tas-Sirjani, żewġ Sirjani, Bergamo, passaporti folot, ġejjin Malta, l-ewwel li ngħid li kellhom xi ritratti tal-ISIS imminti issa Ħristos qarijattu li mhux vera, però tinkwieta wkoll Sirjani bil-passaporti. U żgur li tinkwieta u jien il-bieraħ fl-għaxija il-ħin kollu f'kuntatt mas-servizzi tagħna li kienu qegħdin informati mis-servizzi Taljani x'ġara kien hemm żewġ Sirjani jew nies li qed naħsbu li huma Sirjani li kienu ġejjin Malta kellhom dokumenti folots, jidher li mhux f'Malta biss qiegħed dan il-fenomenu. Waqt li mbagħad xi waqfuhom xi nindunaw li dawn id-dokumenti mhumiex ġenwini fuq il-mobile phone ta' wieħed minnhom tal-inqas s'issa aħna għadna ma rajnihomx b'għajnejna. Qed jgħidulna li kien hemm wieħed minnhom li kellu ritratt ta' xi ħadd li qed jgħid li jiġi minnu b'Kalashnikov, jiġifieri jisu b'machine gun, ma kienx hemm sinjali tal-ISIS fuqu, imma nerġa' ngħid aħna ma rajnihomx b'għajnejna. U t-Taljani tellawhom il-qorti mhux akkużati b'terrorizmu imma akkużati bi vjaġġar dokumenti folots. Li qegħdin nagħmlu bħalissa huwa li naraw għaliex kienu ġejjin Malta dawn. Hemm diversi raġunijiet għaliex issa jkunu ġejjin Malta, forsi għax hawn nies li huma parti mill-familja tagħhom u ma rnexxilhomx jiġu fl-Ewropa għaliex għax ma ġabux viża għal Malta pereżempju biex jidħlu jew ma ġabux viża l-Ewropa biex jidħlu mod leġittimu allura jridu jidħlu hekk. Issa jkolli kellhom intenzjoni ħżiena, rridu naraw jekk kellhomx intenzjoni ħżiena. S'issa sal-mument li qegħdin nitkellmu hawnhekk mhux qed jirriżulta. Issa jkolli kienu ġejjin biex jikklejmjaw rifuġju għax hemm diversi nies li jaħsbu jekk tikklejmja rifuġju f'pajjiż minflok fieħor ikollok ċans aħjar li tiġi rilokat pereżempju. Dawn l-affarijiet kollha nerġa' ngħid jien. Aħna qed inħarsu lejhom, qed innaraw ukoll jekk nistgħux naqduhom ma' affarijiet oħra li qed jiġru f'pajjiżi oħra li jistgħu jkollhom effett fuq Malta. Imma nerġa' ngħid u nerġa' nsostni ġew. Jien jekk ikolli xi tip ta' informazzjoni li hemm theddida fuq Malta, li hemm theddida fuq pajjiżna, bir-rispett kollu lejha ir-reġina tista' tiġi darb'oħra, il-kapijiet jistgħu jiġu darb'oħra jew jaraw huma jien l-ewwel il-pajjiż u l-ewwel is-sigurtà tal-pajjiż. Dik hija deċiżjoni li jien lest li nieħu f'kwalunkwe ħin, anke fl-aħħar minuta lest li noħodek ikolli dik l-informazzjoni. Sa issa sa xejn qed inkellmek m'għandix dik it-tip ta' informazzjoni u ngħid jien inkun irresponsabbli. Jekk nieħu informazzjoni biex in-nies hemm barra jgħidu li proseti waħlisna minn dil-biċċa xogħol, imma li jkollha mbagħad riperkussjoni fuq ir-reputazzjoni ta' Malta. U għanti tgħid li qegħdin fi gwerra.
Issa, rrid insaqsik, jekk hux qegħdin fi gwerra, u hekk aħna hux qegħdin parti minn il-gwerra u se nkunu qegħdin niġġieldu pereżempju lill-ISIS. Kellek l-ex-Prim Ministru Mifsud Bonnici, Carmenu qed jgħid din hija xi ħaġa li mhux skont il-Kostituzzjoni. Sa din ukoll deċiżjoni kbira oħra li inti tiddeċiedi. Ma tistax tkun neutrali quddiem it-terrorizmu. Hemm affarijiet li ma tistax tkun neutrali fil-konfront tagħhom, tista' tkun neutrali bejn żewġ pajjiżi. Jekk hemm żewġ pajjiżi li qegħdin jiġġieldu bejniethom fuq ħaġa oħra, aħna ma nitlux bejniethom. Imma aħna se nidħlu ġifieri f'dil Mela ħanibda ħaġa. Mhux Oland biss qal li qegħdin fi gwerra, l-Papa qal. Il-Papa qal. Bikkem qal. Il-Papa qal qegħdin fit-tielet gwerra dinija piecemeal, biċċa. Ġifieri mhix il-gwerra tas-soltu, imma hija gwerra biċċa li qed issir. Sa jien m'iniex kompetenti biex ngħid jekk hix gwerra jew le. Jien li naf huwa li mhux qegħdin ngħixu żminijiet tas-soltu. U li minix bniedem minn dawn li noqgħod nippunta s-subajn lejn in-nies, u ovvjament huma terroristi bħalissa. U ovvja wkoll li dawn l-affarijiet ma ġarux waħedhom, huma konsegwenzi ta' ċertu deċiżjonijiet li ttieħdu anke minn pajjiżi kbar u l-erq tagħhom tispiċċa fil-vant nofsani fil-kwistjoni Palestinjana fl-aħħar mill-aħħar dik hija l-erq ta' kollox. Aħna hux ħa nieħdu sem, aħna m'għandna l-ebda aspirazzjoni nieħdu sem fi gwerer. Imma għandna ċertu obbligi ċari. Umanitarji, per eżempju? Għandna obbligi iva li ngħinu aħna dejjem barra dawk. Għandna obbligu wkoll bis-sħubija tagħna fl-Unjoni Ewropea li jekk aħna marbutin. Li jekk pajjiż jiġi attakkat, dak il-pajjiż mhux jitlob jinvoka ġifieri jippretendi u għandha tingħata mal-ewwel. Dak il-pajjiż jinvoka li jiġi mejjun u l-pajjiżi l-oħra jiddu jgħinuh. Imma, u din hija l-imma importanti ħafna. Kull pajjiż jgħin skont il-Kostituzzjoni u skont il-politika tiegħu ta' difiża. Aħna maħniex l-uniku pajjiż neutrali fl-Ewropa. Għandek l-Awstrija, għandek il-pajjiżi Skandinavi, il-Finlandja jekk nsejjer żball, għandek l-Irlanda li huma neutrali. Jiġifieri aħna mhux ħanibagħtu s-soldati. Żgur li qatt maħniex f'dik il-linja. Għalhekk qegħdin issa jibdew diskussjonijiet ma' Franza. Franza qalu wkoll li jinvokaw din il-talba iktar mod politiku biex jagħtu sinjal iktar minn ħaġa oħra. Kull pajjiż ħajkollu taħdidiet ma' Franza, aħna wkoll, naraw xi tolbuna u aħna mbagħad niddeċiedu x'għandna nagħmlu. Dejjem imma jien ħankun qed nirrispetta il-Kostituzzjoni. Il-Kostituzzjoni titlob in-newtralità imma nerġa' ngħid ma tistax tkun neutrali meta tiġi għat-terrorizmu. Aħna ċari kontra t-terrorizmu. Ma tistax tkun neutrali fil-fatt. Jien ngħid li ma tistax tkun neutrali kontra t-terrorizmu. Qiegħda tagħmel fil-Kostituzzjoni. Le, jien naf naħseb li għandha siwi. Ekk, mela, ma naqblux mela fuq. Għandu rik daqsxejn filmat ta' dan l-imam illi qiegħed f'Belġju, l-imam ta' Londra qiegħed f'Belġju jitkellem ma' grupp ta' żgħażagħ u qed ikellimhom fuq li hemm bżonn li immorru ndaħlu x-xarija il-liġi ta' xarija kull imkien. Ma nafx kienx hemm ġo din il-grupp il-persuna li fil-fatt wettqa u mexxa din il-ġismu tat-terrorizmu. Ħandu rik dal-filmat. Which is an obligation upon us. I come from England in order to radicalize the youth in this country. And when we have the Sharia one day, inshallah, then we will see the Sharia everywhere in the world. Ok, qed jgħid ġifieri dan ċar illi jrid ixerret issa. Jiena kissaqsi li issa titkellem personali wkoll. Jiena għal ħafna paniku għax jiġu l-immigranti u ġolofsom ikun hemm dan jistgħu jiġu kull minn kull imkien ma tinkwetax. Però tinkwetani Prim Ministru li jista' jkolli Malta għaw tfal li qed jitgħallmu illi il-liġi tax-xarija li taf xi tfisser inti u li fiha l-vjolenza ġo fiha. Qegħdin jiġu malma tfal ta' 5, 6 snin, 7 snin. Jon kellha għaw imam mhux l-imam għax dak investigajtu jienu nista' ngħidlek li paċi biss jitkellem ir-raġel, però għaw imam oħra għaddejjin u hemm anke min qed jikteb illi jintaqgħu f'xi garaxxiż. Daw ma tinkwetakx inti li qed inrabbu tfal li jista' jkun għal ħares qatt bħal meta jiġri fil-pajjiżi l-oħra jitwildu huma biex jagħmlu xi ħaġa fosta. L-ewwel nett iridu nagħmlu distinzjoni fil-fema tiegħi bejn l-Iżlamiċi u l-Iżlamisti. L-Iżlamiċi huma nies li jipprofessaw il-reliġjon Musulmana kif
aħna jew ħafna minna jqisu ruhom bħala insara. L-Iżlamisti huma dawk li jieħdu jastrapolaw parti mill-reliġjon Musulmana b'tali mod illi jippritkaw il-qerda u l-mewt għax jieħdu dik it-tip ta' parti tar reliġjon u joħorġuha barra mill-kuntest. Kif hemm f'kull reliġjon, f'kull ideoloġija politika min jieħu l-estremi. U l-estremi fil-fema tiegħi qatt huma tajbin. Fil-fema tiegħi dak li għadek kifett inti huwa prova għaliex għandna ngħinu aktar lill-komunità Musulmana f'Malta. Tgħid li għaliex. Aħna f'Malta għandna eżempju naħseb uniku ma' imkien fid-dinja fejn għandna skola Iżlamika fejn il-head teacher u ħafna mit-teachers huma nsara. Konferma? U dik għalija huwa sinjal enormi ta' kif għandhom jisiru l-affarijiet. Però taqbel li m'għandhomx jitalmu, pereżempju, il-valur ta' xarija l ma tinkwetaks dik. Għalhekk jien ngħin il dik l-iskola Islamika u rrid illi tibqa' miftuħa akkosta kollox, għax naf li f'dik l-iskola ma jgħalmuhomx dawk l-affarijiet u jtellawhom fil-valur tal-Islam li huwa ta' Islam paċifiku, ta' Islam ta' mħabba. U għalhekk meta jien jiġu għandi l-komunità Musulmana li ħafna minnhom mhumiex barranin, ħafna minnhom huma Maltin. Jien irid nipprova nagħtihom kull għajnuna, għax il-mument li ma ntuhomx l-għajnuna ma jkollhomx fejn jistgħu jespandu aktar anka bħala għajnuna għal din l-iskola, għajnuna għal din il-moskeja, jibdew jimbtulna dawn in-nies fil-garaxxijiet, nies fil-flettijiet, illi naf jkollna rapporti u jittieħdu azzjonijiet u jerġgħu jkun hemm x'imkien ieħor. Aħna rridu kemm jista' jkun hemm komunità waħda, persuna bħall-imam preżenti li huwa bniedem kompetenti u jippriedka kif qed inti il-paċi u t-tolleranza. Nafa x'għamilta bil-moħħ U nieħdu passi kontra nies la darba jkollok il-provi illi jinċitaw il-vjolenza. Tieħdu passi ġifieri, ma tħallux da diskors illi jinċita fil-verità. Ħanejlek waħda mill-affarijiet li huwa kruċjali huwa illi meta jkun hemm rapporti bħal dawn iridu jittieħdu passi. Jien informat li jittieħdu passi f'diversi modi li hemm postijiet li jiġu monitored, mhux dejjem faċli li inti għax inti persuna jekk inġabru 12 ruħ f'post, mhux inti dejjem faċli li inti taqbad u tidħol f'dawn l-affarijiet. Jiġifieri qed ngħid xi ħadd li qed jimplika u jgħallem it-tfal iktar li tinkwetani. U dak huma affarijiet li aħna qegħdin nimmonitorjaw. Li huwa importanti imma li mhux sempliċement tgħid le għax jekk hawn min hu Musulman u nerġa' ngħid ħafna minnhom mhumiex barranin, hemm huma nies Maltin u mhumiex nies Maltin ġifieri Maltin għax ommhom u missierhom huma barranin huma nies Maltin għax iżżewġu Musulmani jew għax qalbu r-reliġjon u kollox jien il dawk in-nies irrid ngħinhom biex ikollna l-iskola Marjam Al-Batul biex ikollna ċ-ċentru ta' raħal ġdid u jekk ikun hemm bżonn ngħinuhom għal affarijiet u servizzi oħra lil dawn in-nies ngħinuhom biex ma ħallux l-estremisti illi jinfiltraw. Qabel ma mmorru għal Paċevil, xtaqt insaqsik ir-reżenjat Dr. Marlin Farrugia. Sadina reżenjat u qalet għaliex m'hemmx trasparenza fil-Partit Laburista qalet li hemm nies oħra jridu jitkellmu imma jibżgħu, naħseb jibżgħu minnek jien jew jibżgħu. Tal-biżgħin. Le mhux inti le mhux jibżgħu minnek. Jibżgħu minnek, jibżgħu jitkellmu ġifieri, jibżgħu mill-poteri ġifieri. Din ma tinkwetakx wara sentej u nofs għandek persuna li qed tajdaw l-affarijiet li kienet. Ifhimni, Marlin jien irrispetta ħafna u ikonna u kellna u naħseb ħajbqa' jkollna diskussjonijiet kemm privati kemm pubbliċi li jkunu interessanti ħafna. She speaks her mind, I speak my mind. Jien ikolli persuni dejjem li nitkellem, jien ninkwieta meta ħadd ma jgħid xejn. U nassigura li kull qed jismani li parti minn xogħli huwa lin-nies li jkolli miegħi deputati, kandidati, uffiċjali, dejjem nisma' u nisma' l-kritika. Ma jirriżultalix dak li qed tgħidi. Ma din hija sa fidejn il-nies li huma qegħdin hemmhekk fil-Partit Laburista biex jkomplu naħdmu flimkien. Jien naħseb li għandna team spirit b'saħħtu ħafna, team spirit li qiegħed jirrendi r-riżultati. Kienet deċiżjoni ta' Marlin li it was long in the coming, jiġifieri kienet ilha ġejja l-affari, xtaqta li ma tagħmilix. Ma stennejtix dakinhar, dik hija żgur, mhix ċert jekk kienet xi qed tippjana li tagħmilha dakinhar ukoll. Nsaqsuha meta se tkun magħna l-ġimgħa dieħla, però inti qed tgħid li jifrit inkelli għandek rispett li eċċetera. Allura għalfejn ma ċċettax li tibqa'
chairperson tal-Kumitat tal-Ambjent. Għax iċ-chairperson u l-maġġoranza fil-Kumitat tal-Ambjent iridu jkunu min-naħa tal-Gvern. Ma tistax tibdel il-liġi di ġifieri. Mhux kwestjoni tibdel il-liġi. Tista' tibdel il-liġi u Tista' tibdel id-demokrazija wkoll. Mhux id-demokrazija ma tistax tibdelha. Għalhekk, ma allura nistgħu ngħidu li l-partit li jġib inqas voti jikmandu għax għandna simpatija ma dak il-partit. Tmur fil-Kostituzzjoni. Le, imma mhux xorta liġi tista' tibdilha. Jien li qed ngħid huwa la darba il-Gvern għandu li qed li jkollu maġġoranza f'kumitat u jmexxiju f'kumitat. Opportunità bħal di li għandek persuna li għandek rispett. Fil-fatt ħallejta mhux biss iddefendejta nista' ngħidlek internament għax kelli pressjoni interna anke minn deputati oħra biex nieħu azzjoni kontra Dr. Farrugia fil-xhur li għaddew biex niċċensura, biex inkeċċija, biex nitkellem kontrija qatt m'għamilt xejn minn dan. U allura ddefendejta biex tibqa' f'dik il-kariga. U jien nieħu pjaċir li tibqa' f'dik il-kariga sakemm kienet parti mill-Gvern. La darba ma baqgħetx parti mill-Gvern, dak huwa post li jokkupa min iħossu u min hu parti mill-Gvern. Ovvjament m'għandix problema li l-kap tal-Oppożizzjoni jekk irid jekk jixtieq jagħtija post milli għandu. Ok, li kellek anka talba mill-NGOs, kollha mill-independent, ġifieri hemm għajta biex tibqa' hemm. Iva jista' jagħti għall-Oppożizzjoni, jista' tkun chairperson kien, chairperson. Le, tista' ma tkun parti mill-kumitat jekk taħtara l-Oppożizzjoni minflok membru minn tagħha. Paċevil, ħallu dik da xejn dal-klip li ġera ma' kull imkien u se nsaqsik xi tħoss meta tarah. Mela, xi tħoss meta tara dal-klip? Illi kieku ġrat ftit ta' snin oħra setgħu tknemmu liedi hemmhekk hux. Allura tħoss rabja, tħoss inkwiet. Għandu rik daqsxejn. Klips illi aħna konna ffilmjajna matul is-snin f'xara bankilu għaddej 17 sena issa. Konna ffilmjajna ġo Paċevil kważi dejjem immorru, għandu rik dal-klips li saru snin ilu. Għandu rihom daqsxejn. Kemm għandkom żmien? 40. Suppost hawnhekk ma titlu mkien. Eżatt, suppost. U titlu kull imkien. Mhux kullu mkien, ċertu postijiet iwa. Tom tixorbu hawn? Le. Ifhem, mhux xejn, ġiena għandu xi ħaġa, ma mhux ħafna. Ma niskrux imma. Affarijiet ta' agostu. Id-diskowsu hekk. Fejn għabdu nmorru. Le, alkohol nixarbu, imma mux niġu bil-Malti fis-sakra, fimt ma naraw xart, niġu naqra ħebi u daqsik. Ġieli tiskar ukoll, le. Mela, ila dil-problema, però li għax ila ma jfissirx li issa jien responsabbli inti il-Prim Ministru, ġifieri nibda ngħidlek l-ewwel qed mort Paċevil kulħadd isemmi lill-Pulizija. Beppe fejn akadami kont qed nisimgħu jien Bunnija kienet jgħid sidu l-Pulizija se tiġri traċedja. U ġrat fil-fatt di traċedja. Il-Pulizija. Jien marriċ inkun minn flok l-inkjesta li ngħid x'ġara jew ma ġara xemm ġew ma nafx ġara hemm ġew. Ja nitkellem b'mod ġenerali. Jien naħseb li lin mill-preżenza tal-Pulizija li żdiedet. Hemm kwistjoni wkoll ta' l-ewwel nett il-kwistjoni tal-età. U nerġa' ngħid, issa jiena hawnhekk għal xejn dak ħadtu snin ilu dak il-filmat, illum il-ġurnata rrid nieħu azzjonijiet. L-ewwel nett iva jridu jittieħdu azzjonijiet biex nassiguraw li nistaħt l-età ma jitlux postijiet bħal dan. Sa jien rajt intervisti u kummenti ta' sidin li jgħidulek ma nistgħux niċċekkjaw il-kulħadd. Jiddispjaċini dik responsabilità tagħhom. Però ħanurik mela semmejt is-sidien, ħanurik l-intervista li għamilna ma' sit propju dan il-post. Se noħorġuha iktar tard fil-programm u jiena ċċellinġajtu, però dil-biċċa fejn semmi l-identity card. Ħanurijek. Li użgurija l-sena l-oħra aħna qbadna r-rekit ta' nies jiffalsifikaw l-ID cards u xi ħadd mill-ID card department spiċċa tressaq il-qorti fuq din il-ħaġa. Ġifieri aħna stess konna s-sena l-oħra li rrapportajna li hawn ID cards folos fit-suq. Provata u qiegħda fil-qorti. ID cards folos jien għandi sentenzi hawnhekk u kienu qed jagħmluhom biex jidħlu. Jien smajt imma argument li ma tistax tiċċekkja lil kulħadd. Min għandu post ta' divertiment jiddispjaċini hija fil-kompetenza tiegħu u fir-responsabilità tiegħu li jiċċekkja min dieħel. Huma dawn in-nies li bir-rispett kollu jien kulħadd jaf kemm jinfavur in-negozju.
dawn huma n-nies li qed jagħmlu l-flus u dawn huma n-nies allura li għandhom Naqbel miegħek. ir-responsabilità illi jiċċekkjaw ħana jidek l-affarijiet. xaġa jgħidu l-missinjal, hu paċenzja, ħana jidek dija Ma rrid importanti. iwieġeb naqra. Le ġibta ċar kontu ġifiri naqbel miegħek l-owners għandhom responsabilità. Ek morru jaraw film it-tfal, ejti ma jdaħluhomx, mhux għadu morru magħhom naraw il-biljetti fejn se jitru naqblu. L-owners però qalu anke f'dal-parti kien hemm il-ġenituri magħhom issa. Hemm diffikultà, meta jmorru tfal mal-ġenituri, naf li strambadi fis-sijata fil-ħodu tmur mal-mama jew mal-papa, ma hemm kienu mal-ġenituri. Jidher li jista' jkun hemm loophole fil-liġi għal min għandu 17 u 18. Titpermess temporanju għalija. Iva, u titpermess. Le mhux hekk qed ngħidlek 13, 14 qed ngħidlek jiena. Le ma ħanejlek. Hekk imorru mal-ġenituri se ngħidlek. Ippermetti li ħalli ma nkunx qiegħed jisni qed naħrab mill-mistoqsija tal-bidu, allura hemm bżonn tal-pulizija, hemm bżonn tas-sidin, hemm kwistjoni ta' health and safety illi wieħed irid jara u wieħed irid jara wkoll hawn Malta għandna balla awtoritajiet. M'għandniex post wieħed minn fejn joħorġu l-permess, permessi ta' trade, permessi tal-MTA, permessi tal-health and one-stop shop di Barra one-stop shop li jkun ċar. Min hu responsabilità ta' dan kollu li jien issa qiegħed nara mill-affarijiet li tlabt review illi mhijiex daqshekk ċara. Ma mbagħad hemm żewġ affarijiet oħra. Ir-responsabilità tagħna bħala ġenituri. Issa tgħid li jien jekk it-tifla tgħid li ħadd tmur sleepover u minflok marret sleepover marret x'imkien ieħor xort hemm ġenitur li jibqa' responsabbli fl-aħħar mill-aħħar. Imma mbagħad hemm punti li fil-fema tiegħi huwa kruċjali. Għas irridu mmorru mbagħad fl-estremità li ma noħolqux jew ma naħsbux fuq xi tip ta' alternattiva. Għaliex f'pajjiżi oħra fejn marru minn estrema għal ieħor, jien dan li nixtieq li f'pajjiżna ma noqogħdux immorru minn estremi għal ieħor. Taf xiġri illi minflok jmorrulek night clubs, jmorrulek f'tinet, jmorrulek fabbriki abbandonati. Ġo fletzijiet għaw Malta tiġri. Flets nisma li qed tiġri, imma jkun hemm postijiet ikbar ukoll fejn imbagħad droga, alkohol, bl-iktar mod mhux regolat. Jien nippreferi kolli regoli fejn in-nies ikunu responsabbli. Jiġifieri my point huwa dan. Li hu żgur huwa li ma jistax ikun illi biex tfal jidħlu f'dal postijiet jekk inqabdu dawn it-tfal sit kull ma jeħel 230 euro. It's too little. Hemmhekk tittola il-multa m'hemmx dubju. Imma u dan bdija Karmenu qabel f'Settembru li għadda qabel ma għala dal-inċident, li naħsbu fuq fjan holistiku għal qasam tad-divertiment fosthom dwar Paċeville għax huwa fl-interess tiegħi, fl-interess ta' kulħadd illi dawn l-affarijiet mhux ħaniġijaw kif qed inti għax kien hemm il-filmati ta' snilu. Din id-darba Paċeville kien hemm qtil, kien hemm ġlied, kien hemm kważi qtil matul is-snin. Din id-darba diġà kważi minn ġimgħa ilu l-hawnhekk in-nies qed jitkellmu fuq affarijiet oħra, ma rridux inħallu lil tgħaddi la u ma jsir xejn. Id-darba jridu jsiru affarijiet. Jien għandi din l-idea li speċi mela jekk Paċeville ma jistgħux jitlu tfal fil-bars. Ma jistax ikun hemm sitwazzjoni fejn wara l-11 nofs pereżempju, tfal ta' 13-14 sena, ma jistax ikollu ġo Paċeville mhux ġo l-bars, ta' xi kullu qegħdin jagħmlu dak il-ħin. U tista' tagħmilha bl-identity card. Ġew hija xi ħaġa li wieħed irid jikkonsidra sew. Irid jikkonsidra sew imbagħad li minn naħa l-oħra ma niġux stat polizjesk. Jien waħda mill-affarijiet li qed issir bħalissa bla ħafna storbi u ilha ssir għadda l-aħħar xhur huwa li hemm youth workers u social workers li qegħdin jiduru f'Paċeville. Ftit huma, mhumiex ħafna. Ma qegħdin jmorru jkellmu żgħażagħ li huma jaraw li huma vulnerabbli li qegħdin f'ċertu sitwazzjonijiet u jippruvaw jgħinuhom soċjalment. Jien naħseb l-hemmhekk, ġifieri li inti ikollok tifla ta' 14 jew 13-il sena fis-saten ta' filgħodu weħeda Paċeville, għalija dik mhijiex il-problema weħeda, hija sintomu ta' xi ħaġa ferm ikbar. Li hemmhekk forsi jekk ma qabduwiex il-ġenituri mid-dar il-problema rridu naqbdu waħna mis-sistema skolastika, rridu naqbdu mis-sistema ta' social services li għandna. Ġifieri fil-fema tiegħi. Konfermalek għax daħlulna da stejjer ta' dan li ġara. Ġifieri mhijiex kwistjoni li tibni fortizza u tgħid ma tistax idħol Paċeville għax jekk ma tidħolx Paċeville mbagħad tmur li Buġibba u tmur hekk x'ħan nagħmlu Malta stat polizjesk xem minn dan, ġifieri lilin mill-affarijiet immedjati, hemm bżonn insiru nagħmlu affarijiet immedjati fuq sigurtà, dik m'hemmx dubju. Imma mbagħad lil minn hemm li nifhmu għaliex qegħdin jiġru dan l-affarijiet. Nirringrazzjak Prim-Ministru kont magħna, aħna se nifhmu hawnhekk wara li niġu lura nibdew diskussjoni, għandna intervista esklusiva ma' sit il-Post
għandna wkoll il-Mark minn Franza, għandna wkoll intervista mal-imam. Ibqgħu hemm. Kulturali fil-ġimgħat li ġejjin. Sor Kristina, is-soru popolari li rebħet The Voice, se tiġi tagħmel kunċert f'Malta dan il-miliet fl-20 ta' Diċembru f'Dar il-Mediterran għal konferenzi. Il-qilieħ kollu se jmur għal Caritas. Għal aktar informazzjoni jew biex taqta' l-biljetti, idħol fuq www.mcc.com.mt. Għal dan il-miliet se ninaqdu kollha flimkien lebsin ta' Santa Claus f'Monte Cristo Estate biex nagħmlu l-akbar żifna tal-miliet f'Malta. Din iż-żifna se niffilmjawha u nuruha f'Xarabank. Se tkun nhar 8 ta' Diċembru festa pubblika, jiġifieri żommuha libera. Din hija attività b'xejn u kulħadd huwa mistieden. U qabel ma morru għar-reklami, xi ħaġa interessanti li ma kontx taf miġjuba lilek minn WasteServe. Żomm f'moħħok dawn it-tlet kelmiet li jibdew bl-ittra R: reuse, reduce u recycle. Naqqas l-iskart, erġa' uża l-affarijiet qabel tarmihom u jekk vera m'għandek x'għażla ħlief li tarmihom, ara li tarmihom f'post fejn se jiġu riċiklati. ċemplu 249-200 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Neriku Catering u prodotti Candy Gel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, hamper mingħand il-Conimex, voucher mingħand Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija mingħand Graham Collections, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, rigali minant Pitre Homes, vouchers għal Sunday Buffet Lunches ġewwa Monte Cristo Estates, biljetti għal-ċinema ġewwa l-Empire Cinemas ta' Buġibba, biljetti għall-ispettaklu di Story of an Island bil-buffet inkluż grazzi għal Monte Cristo Estates, prodotti Tescoma, u fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds, u kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal minant The Notebook Center ta' San Juan. Mela. ħafna għadin jikbu jikkommentaw, aħna nidu pjaċirni jikkommenti ta'kom fuq il-Facebook, idħlu kommentaw, kelmuna kemm fuq il-terrorizmu kif ukoll fuq Paċeville. X'inissa saqsew għaliex ma saqsejx lill-Prim Ministru dwar dawn iż-żewġ persuni oħra issa din id-darba illi inqabdu Sirjani li qabdu passaporti folos, dik kienet intervista li saret qabel għax ma setax propju jkun magħna live il-Prim Ministru, però aħna qegħdin niċċekkjaw anke mill-Uffiċċju tal-Prim Ministru se waslulkom anke fuq dawn iż-żewġ Sirjani dalwaqt. Mela. Hawnhekk għandna magħna lil nibdew l fuq Paċeville infakkarkom li se niltaqgħu mal-Imam live hawnhekk u ovvjament se nsaqsi ħafna mistoqsijiet li anke qed tagħmlulna intom. Però Paċeville hawnhekk għandna lil Mark li huwa persuna li huwa sit ta' diversi stabilimenti f'Paċeville, għandna lil Marjella li hija psikologa u ħafna affarijiet oħra insomma, u għandna lil Leslie li huwa avukat u wkoll ġenitur. Però biex nibdew din l-intervista, biex nibdew din l-diskussjoni għandna intervista ma' Carlos Kembri li huwa wieħed mis-sidien ta' dan il-post fejn ġara l-inċident. U aħna staqsejnieh bħala operatur, bħala sit wieħed mis-sidien, x'għamilt hekk kif wasalt fuq il-post dakinhar? L-ewwel ħaġa li ordnajt kienet importanti ħafna, tkellimt ma' superintendent illi make sure illi jieħdu l-kameras kollha, għandna numru enormi ta' kameras mal-kumpless kollu fit-toroq biex nistabilixxu x'ġara. B'solidarjetà enormi u bdieqa kbira, jiġifieri dak il-ħin tkun trid tagħti d-dinja biex ma tarax dak in-nies, id-demm, iż-żraben, il-konfużjoni, il-panic. U allura saqsejnieh lilu anke minn dak li ram il-kamera su hekk x'irriżultalu li ġara dakinhar hemm ġewx ġara. Kena f'daqqa waħda ġo l-post kien hemm gaż kbir fejn ma bdew jieħdu nifs in-nies u panic station kbira bdew ħirġin. Il-kumpless jinfet għandu żewġ fire exits oħra illi s-security tagħna ħarġu n-nies
minn dawk l-exits. U li ġara illi ovvjament in-nies ħarġu kollha f'daqqa fit-taraġġ prinċipali, waqgħu in-nies mill-filmat li għandna, waqgħu in-nies isfel, fatti għandna ritratti għandna l-filmat fejn is-security qed jaqalgħu in-nies minn taħt, in-nies ippanikjaw għax kienu bla nifs, tinsiex in-nies kienu bla nifs ġewwa, dan il-gas tossiku ma jħallikx tuħu nifs. U allura huma stess bdew jippuxjaw railing ta' pull 0.4 ta' 3 centimeters. L-isfel bil-panik biex jisalvaw. U ovvjament il-filmati juru iktar mill-li nistanajt jien dak li ġara li mbagħad ċeda il-balustrades li kważi mnalla ċeda u għax naħseb kien ikun traġedja ikbar li kieku baqgħu jafġu kif kienu qed jafġu. Saqsejna lil Carlo wieħed mis-sidien ta' dan il-post fejn ġara l-inċident, allura meta qalet jifgaw, jafu għaliex kienu qed jifgaw daw iż-żgħażagħ hemm ġew? Għaliex? Jiena sirt naf mill-filmati li tajna aħna lill-pulizija kien hemm xi grupp ta' nies illi xi ħadd minnhom tefa' dan il-kanister ġol sistema tal-aria kondizzjonata u dan immedjatament 50 sekondi jimla l-klab kollu b'dan il-gass. Ovvjament, dal-gass l-ewwel ħaġa milli jidher jekk ikollok anki tbati b'xi sintomi jista' joqtlok. Ġifieri kien hemm dik il-periklu kbir. U t-tieni ħaġa ma jħallikx tikkonċentra, ġifieri da jaqtalek nifsek. Naħsbu li dina bluha ta' żożija, ġifieri dina jaraw b'xi prank, jistgħu jordnaw din il-ħaġa minn fuq l-internet, tagħmilha mbagħad inti diminet li inti tixxabbat fuq x'imkien u tilħaq extractor minnhom tal-air condition, il-air condition tant ikun għaddej power u joħroġ mill-grilli kollha fil-night club, jinferex perfettu, jinferex ma tafx kif jaraw dawn l-MTV pranks u dawn il-filmati ta' kif jagħmlu dawn l-esperimenti. It's all about that. Jirriżulta illi kien hemm tfal taħt 13 sena. X'għidilna dwar dan? Ħaġa, maħniex boloħ u xi ħadd jipprova jikkonvinċini x'nieħdu li jkollok tifel jew tifla ta' 14 sena ġo night club. Ġifieri żgur aħna stretti ħafna mal-management tagħna li m'għandniex skop jew għal xiex ikonna dawn in-nies. Imma allura qed tfarfar saqsejtlu qed tfarfar mir-responsabilità inti. Ir-responsabilità ta' kulħadd hija tagħna tal-ġenituri bħala ġenitur taħseb int li b'xi mod ħanuħu gost li jkolli t-tifel 4 tiem oħra jew t-tifel ġo paċi jew ġo l-postijiet tiegħi stess 14 sena, għall-ħares inkun naf. Għall-ħares inkun naf li daħluha. Daqshekk jien strett man-nies biex ma jsirux dal-affarijiet. Allura reazzjoni tiegħi kienet sewwa, allura tfal ta' ħadd ieħor daħħaltuhom u naturalment bir-raġun tiegħek ma ddaħħalhomx. Araw x'għalek. Jien bi prinċipju kontrija assolutament. Post ta' 14 sena, 16 sena, mhuwiex ġo dawk il-postijiet, speċjalment f'dawk is-sigħat. Punto basta. Kompletament, jina kontrija 100%. Minni meta ngħidlek kellna każi ta' tfajlit ta' 14 sena bil-make-up mlibsin kif huma u ma tajx kemm għandhom żmien. Kellna nies by the cards tal-ġenituri tagħhom, toħtom. U l-aħħar mistoqsija li għamintlu allura min se jerfa' ir-responsabilità ta' dak li ġara? Jien insaqsi, hija ġenituri ta' 13-14 sena ma jafux fejnhom it-tfal tagħhom, meta jmorru għalihom minn fejn jippikjawhom daw. Mhux jew minn quddiem Bay Street, jew minn quddiem McDonald's, ġifieri din fiċ-ċentru ta' Paċeville, ġifieri jafu fejn qegħdin it-tfal, ġifieri ejja nkunu realistiċi u kulħadd għandu xi jerfa'. Aħna stess tlabna lill-pulizija, isma' araw il-footage tal-entratura, naraw kif daħlu dan nies. Jekk ħallewhom xieħtlu in-nies tagħna, jekk urew xi tip ta' identifikazzjoni u l-identifikazzjoni forsi falsa, jekk qabdu xu daħlu, ħallewhom jidħlu, ejja nġorru responsabilità għax m'għandna ħadd m'għandu l-iskop li jkollna tfal f'dawk il-ħinijiet tal-lejl fin-night clubs.
Aħna lek ikkoperajna immedjatament mal-pulizija, l-immedjatament tajnihom kull footage, kull kooperazzjoni, il-post għadu malu u jinfetaħ biss mal-maġistrat li qed jagħmel l-inkjesta, il-filmat qegħdin kollha għandhom biex jaraw verament għandhom lodda li tihom il-liġi biex jaraw minnu responsabbli. U fejn ir-responsabilità tagħna aħna rridu nerfawha. Bħalma jrid jerfa'ha kull wieħed waħda minna. Aħna lesti nerfgħu responsabilità, aħna mhux lesti, aħna qegħdin preżenti biex nerfgħu responsabilità. Ok, mela, għaniftu hawnhekk id-diskussjoni għandna anke żgħażagħ li kienu hemm li se jirrakkuntawna anku maġġara mela. Nibdew tort tal-ġenituri x'kienu qed jagħmlu daw it-tfal. Marija. Jiena nixtieq ngħid li nabaw qed nitkellem mhux għax jiena bħala ġenitur bħalahom għandi risposti kollha. Però l-verità hija li l-ġenituri huma responsabbli primarjament għat-tfal tagħhom. Iġifieri il-ġenituri huma responsabbli li l-ewwel ħaġa ma jħallux it-tfal tagħhom joħorġu dak il-ħin, però t-tieni ħaġa ma jħallux it-tfal tagħhom joħorġu f'postijiet bħal daw kwalunkwe ħin, iġifieri tifel jew tifla ta' 15-il sena ma tistax tmur paċevil anke jekk ikun wara nofsinhar, għax xorta jkun hemm il-bars, xorta jkun hemm l-alkohol, xorta jkun hemm it-taħwid, xorta jkun hemm id-drogi u dik il-verità u dik ir-realtà. U l-ġenituri mhux mill-paċevil qed jibdew, il-ġenituri qed jibdew minn 12 sena, 11 sena qed iħallu t-tfal tagħhom joħorġu waħedhom u daw kull tip ta' ġenituri ta' ġifieri ġenituri edukati, ġenituri li jafu ħafna affarijiet, ġenituri li suppost għandhom naqra sens. Ġifieri daw qed iħallu t-tfal tagħhom. Iħalluhom pereżempju ta' sliema narakom 4 sigħat oħra. Għaliex iħalluhom, għaliex il-ġenituri ġed jiġrilhom. Għax il-ġenituri għaddejjin mill-peer pressure. Il-peer pressure il-ġenituri qed tgħid. Il-ġenituri qed ibagħtu mill-peer pressure għax il-ġenituri tfal tagħhom qed jiġu fuqhom jgħidu kulħadd qed imur, jien biss mhux qed tħallini, jien biss lili biss mhux ħatħalli noħroġ ftit, jien qed nikber issa l-ġenituri qed iħossuha daw qed jaħsbuha jgħidu, jiġifieri jiena ħanġel it-tifla jew it-tifel tiegħi ikunu l-unika wieħed jew waħda li ma joħorġux naqra waħedhom, inbillu jmorru naqra sal-Franza sa Tslima jew naqra buġibba waħedhom u niġborhom 4 sigħat oħra, inbilli nħallihom Bay Street imorru naqra McDonald's u nħallihom jiġru hemm ftit. Daw inbilli hu ma nistax nafdhom, le. Tort tal-ġenituri, tort tal-ġenituri. Ħaramlu, għalla ħares nitfawha fuq il-ġenituri biss, għax għankunu qed ngħidu illi aħna idealistiċi illi il-ġenituri ħajjeħdu ħsieb kollox, jiġifieri il-ġenituri għandhom responsabilità. Tat-tfal. Ta' tfal, imma mbagħad inti ma tistax tkun qisek qiegħed il-ħabs bil-boċċa tal-ħadid. Illi dawna taħt 18 huma minorenni. Jiġifieri daw għandhom 17. Il-verità hija li ġenituri li tafet li nafjen u s-sitwazzjoni ħadd tiġri lilna meta tfal jikbru li meta jkollhom 15 jew 16 sena iħalluhom imorru paċevil, jafu li sejrin paċevil. Imma inti jekk ikollok tifla, tifel ta' 16, 17, u tgħidlek illum sejra l-baħar jien fil-5 ta' nofsinhar. Ħatgħidilha le? Xort responsabilità tiegħek, ħanejdlek. Meta jiena nibgħathom l-iskola tfal. Ġifieri ma tibgħatux baħar inti jkollok il-parents dak il-ħin, dak is-sizzjat tal-iskola huwa teachers dik il-komunità. Jekk jien nibgħatu x'imkien ieħor bħal paċevil, il-parent huma l-komunità huma l-pulizija, huma l-club owners, huma security, huma l-konsilli lokali, huma l-gvern, dak huwa li għandu jieħu ħsieb it-tifel tiegħek u l-komunità. Issa ngħidlek jiena bħala ġenitur u club owner ukoll. Jien nista' ngħidlek li jien it-tifel tiegħi għandu 14-il sena. Diġà mar darbtej paċevil, bl-aċċettazzjoni jiddispjaċini ngħid, iva, bl-aċċettazzjoni jiena aċċettajtlu. Aċċettajtlu darba. Aċċettajtlu darba. Aċċettajtlu darba li jmur ma' sħabu u darba mar mingħajr ma qalli imma ma I didn't punish kemm jiġifieri xorta aċċettajtlu. Imma issa aċċettajtlu għaliex I'm the only one ma kienx kien hemm parents oħra li ma aċċettawlhomx, but he wasn't the only one. Kien hemm ħafna iktar darba tax. Alright, mhux fil-core crowd, mhux jiġifieri paċevil fiċ-ċentru, imma xort hemm ġifieri. Issa ta' 16. Tant ħarġet xi ħaġa, l-iktar ħaġa li ħarġet minn dan il-każ kollu huwa kemm widespread il-problema. Kemm hawn tfal, kemm ilhom imorru mill-filmati tiegħek stess.
14 sena, 15 sena, naħseb anka tfal li għaw. Saqsijom kemm kellhom meta marru, naħseb kollha 18 kellhom, kollha 14, 15, 16. Ija, mhux ir-responsabilità. Ir-responsabilità ta' Ir-responsabilità mhux tagħkom is-sidien li ma ndaħluhomx. Definitely. Li aħna ma ndaħluhomx. Tagħkom għax. U żgur, f'dal-każ forsi kien hemm security lax, management lax, imma smajt id-direttur stess. Daħat ma jgħu dax jistgħu jixorbu, sa ngħidu l-verità. Mela ma jistgħux jixorbu, anka dik falsa, il-verità hija li t-tifel jew tifla ta' 14 sena. Ġifieri Klabowner preferi ta' 14 minn ta' 20. Ma jimpurtax dik hija l-verità. Insult l-industrija. Għanej, ġviri inti tajt li Klaboners preferu jidaxlu nista 14 mill ta' 20. Jidaxlu għam it-tnej. Li l-verità hija jekk jidaxlu għam it-tnej ħażin u jekk ħajżit il-pin il-Prim Ministru jagħmel sew. Però il-Prim Ministru għandu responsabilta wkoll biex jara fejn ħajbathom il-datfall. Għax jekk widespread daqsek, issa permettili, jekk widespread daqsek, dil-problema. Tifel ta' 14 sena. Tifel ta' 14 sena, jew tifla ta' 14 sena. Inti tajdli l-unika post li tifel jew tifla ta' 14 sena tmur ġobar. Inti għatta. Jetaħallu għom waħedhom wis, inti għatta. Għetmurru kullum kien. Ġobar, jena mux ekkat, anzi tifel ta' 17 sena. Ta' 17 laqqas għandu jersaq l-erba kantuni ta' paċivil jekk mux għal-burger jew pizza. Dik li laqqas għal-burger jew pizza, mux imkien jew għal-burger. Xemma għandek il-McDonald's, għandek il-pastry, għandek kullum kien, ġiviri, jena jatnajt li tittinħoloq framework. Tanti, jena li ħat mandu jitkollej paċivil taħt 17, imma tittinħoloq framework fej jkun hemm alternattiv ora, fej dawn it-tfal irdu morru. Imma stenna. Hemm alternativi oħrajn, imma kif tridu taħsbu biss li bil-fors daw it-tfal iridu jmorru ġobar? Ma jistgħux imorru ġobar inti, però ma ġo post imwara. Jew ġo post negattiv. Fejn irdu jmorru mela, u għajdulek huma. Imma aħna rridu nedukawhom, aħna rridhom intuhom opportunitajiet. Tkun idealista wisq. Minuta, hawnhekk għandna żagħżugħ, ħanieħu iż-żagħżugħ David fejnu David. Inti kont hemmhekk u x'hekk. Għajdin neżaġġara għalek inti, David. Bażikament, kull nhar ta' sibt aħna nitilgħu paċivil. Ħanna għax ma tantx rajna nies u l-sħabi għattilhom li ħanidħolna għal ġewwa kien hemm iktar sħabi ġewwa biex immur ngħidulhom niltaqa' magħhom. U kif kont dieħel? Kif kont dieħel f'daqqa waħda nara wieħed gas dawn ħirex minn fejja u mur nerġa' fejn sħabi biex ngħidulhom jekk ma rfuhx jew xi ħaġa. Fil-waqt u l-ħin f'daqqa waħda nara rasa nies ġejja. Bażikament int li f'daqqa għal dak il-ħin għal dak il-moment spiċċajt fir-rassa u kont spiċċajt minn xi lura. Spiċċajt ħriġna mill-bieb għadni minn xi lura xi ħadd qal li biex indura x'kont se nweġġa' u ma nafx kif innexxieli ndur. F'daqqa waħda bil-daqs kemm dew joħorġu mal-art bdejt nara n-nies jaqgħu mal-art u spiċċajna waqajna kollha fuq xulxin. Inti kont hemm taħt u xejn. Dew jaqgħu n-nies fuqna u iktar bdejna nissoffokaw ruħna u ma konniex nafu se nagħmlu. Jiena bit-tama ħriġtidi għax rasi ma baqgħx tidher, innexxielha taqbad li waħda mara u nnexxielhom joħorġuni sa rasi. Mbagħad qabduni minn idi l-oħra u nnexxielhom ikaxkruni mir-rassa kollha. Okej, inti għandek 17, inti wkoll biex taxxaqa kont anke għax dan jaħdem bniedem jagħti l-volontarjat, proset li tagħmel kont anke f'Paqli u xekk rajt dik it-traċedja. Dik oħra. Eżattu, kif rada għal nispera ma narax iktar minn daw u kellu jinterġa' Oġġett wieħed biss nixtieq insemmi għax qed nisma' diskussjoni. Laħanti nisaqsik di biss. Se tmur Paċevil terġa'? Ifhem għalissa naħseb wara t-traġedja li ġara naħseb kulħadd irid jieħu naqgħa dik il-waqfa biex jassorbi dak li ġara u jerġa' jaħseb darbtejn wara li ġara. Nixtieq insemmi. Imma mbagħad, żomm għax mbagħad. Meta tgħaddi ftit ħin, żmien. Le, mbagħad eventwalment hu minn sħabek u kulħadd jgħidlek inżel, eventwalment xorta tispiċċa tinżel issa imma toqgħod iktar dejjem attent wara li ġara. Nixtieq insemmi l-aħħar oġġett. L-istudenti ta' żmien qed tagħtuhom mit-8 sa 3 ta' flaxija dejjem minn barra skola. Mbagħad wara jkollok homework, testijiet u affarijiet. Allura dawx tippretendu li s-sibt flaxija immarrulek Paċevil meta ma tantx hemm spazji fejn jistgħu jmorru. Din nixtieq ikun naf. U hija mistoqsija li
Ma m'hemmx post fejn tmur, fl-aħħar mill-aħħar minn sħabek kulħadd ħejlek biex tmur hemmhekk. Ġifieri dak il-punt. Ok, qed jgħid li m'hemmx alternattiva u qed jgħid anke hu stess. Ifhem, alternattivi hemm kemm trid għax tista' tmur teatru, tista' tmur sports. Però irridu nikkejterjaw għal min mhux dilettant ta' affarijiet oħrajn ukoll. Ok, mela ħanifu għal waqfa qasira meta niġu lura nkomplu nisimgħu aktar żgħażagħ. Inkomplu d-diskussjoni u mbagħad ikonna il-parti ta' dak li qed jiġri anke bħalissa inwasulkom anke x'qed ħarġet sqarrija issa għandna sqarrija f'idejna ta' dawk iż-żewġ persuni naqrawilkom eżatt kif niġu kif ukoll għandna live magħna lill-imam. Inkunu magħkom ftit ieħor. Sister Kristina, soru li tikkompeti f'The Voice ġewwa l-Italja u tirbaħ. Suor Kristina Skuċċa! Sister Kristina tieħu fama internazzjonali. Lejliet il-kunċert b'risq il-Karitas, Sister Kristina esklusivament live f'Xaraba. Dalwaqt. Illum ħalaxa, xax, għaw. Dorin, l-inspector tal-Waste Serve. X'taħseb illum? Illum differenti. Iva Mendi, illum ħanduru fuq xi ħaġa fuq skema ġdida li bdejna. Il-ġbir tal-iskart organiku mid-djar. Nista' nsaqsik xi ħaġa mill-Waste Serve. Għandek kontenitur tal-organic? Għandek materjal ġo fih? Għandna raw ftit x'għandek sinjura ġo fih. Tista' tqaxxar mill-ewwel ġo fih, mhux hekk? Mhux hekk, mhux hekk. Dirja ħendi ħafna għax qiegħed xhur tal-bajta jmin tal-frott. Ftit rosma. Għandek kwantità u mimli ta' ekkel xhur tal-ħaxix tal-bajt. Il-prodotti, il-prodotti. Il-nadaft il-plat. Jiena mhux qed inxommu irawwa. Taqsin, qasideja. Jiġifieri. U dan ilu minn l-tnejn. Dak ilu mit-tnejn. Kont taf li pereżempju jekk għall-argument din il-borza ma servitekx, tista' tuża anke boros oħrajn li jkollok id-darri ma trasparenti pereżempju. Dik. Borza trasparenti bajda. Trasparenti. Min fejn ħad tixtri minnhom imma. Dawk isibu jixtru minnhom. Dawk għalissa qegħdin inqasmuhom mal-kontenitur b'xejn, jiġifieri għandhom 24 borza. Da se jsir minnu issa. Issa, dan il-materjal huwa kollu organiku. Dan il-materjal meta se jittieħed l-impjant tar-riċiklaġġ ta' Sant'Antnin minnu isir l-elettriku, all-right, u nieħdu enerġija, nieħdu l-enerġija minnu u jsir kompost mendi wkoll. Tajjeb li niġbdu ftit l-attenzjoni tal-pubbliku. L-tnejn u l-ġimgħa toħroġ il-borza tal-organic biss. Min qed joħroġ il-borza is-sewda qed jgħaddu l-inspectors u jwaħlu l-stickers u l-borza ma titteħidx. Għandek sistema qed intuk il-boros, qed intuk kontenitur adattat, nafu sibni fuq il-bank tal-kċina, materjal mimli huwa kollu organiku, manke kellim sajjar, forsi kien baqa' ftit ross, mhux kwantitajiet ukoll, u rridu nitalmu wkoll, anke jiena qed nara li anke minn din il-borza organika, is-sinjura sajjar healthy food, jieklu healthy ħafna bħala familja, u ġeħela kwantità mawx, rridu nitalmu niklu healthy u kemm jista' jkun insajru bil-qies jew li kif għandna ftit nutilizzaw f'riċetta oħra biex il-familja ma toqgħodx. Jekk jibqalek ftit, sinjura, tista' tuża il-Food Saver għax dan regala lik bil-VJ Salamone Marketing. Okay, taf xi jagħmel u x'hekk da jneħħilek l-arja, għandek il-boros, u tippreserva l-ikel 5 darbiet daqskemm iktar daqskemm kieku qedtu f'container normali għal ġol fridge. Napprezza ma kontx qed nistennija. Nagħmel suġġerament li huwa faċli, sakemm tibda, l-bidu huwa dejjem diffiċli, taħseb li ħajkun diffiċli. Once li inti tibda naħseb l-affarijiet jidhru faċli mhux daqskemm taħseb li huma diffiċli.
Tajjeb, u kifet, l-iktar ħaġa importanti li l-ta warajna nħallu maħjar mill-li sibna ħna. Mela, kifettilkom kellna l-intervista mal-Prim Ministru saret qabel ma ingħat li kienu dawn it-tnejn oħra issa li kellhom passaporti folot u issanna din l-istqarrija mingħand il-Gvern li għajt li il-persuni li qed jiġu arrestati qabel jaqbdu flajt għal Malta dwar dawn l-awtoritajiet Maltin u mhux Maltin għadhom kemm kixfu ċirku li qed idaħħal persuni f'Malta illegalment b'dokumenti folots. Minn meta ġew sospiżi r-regoli ta' Schengen, kull passiġġier irid ikollu dokumenti ta' identifikazzjoni u dan wassal biex dawk li kienu qed jitlu Malta illegalment jinqablu fl-ajruport. L-istqarrija tajt li dawn il-persuni kienu qed jiġu Malta biex japplikaw għal status ta' refuġjati u biex ifittxu xogħol. Kollox jidher li s'issa f'Malta daħlu madwar 30 persuna li kollha qed jiġu mfittxija. L-informazzjoni li għandu l-Gvern li dawn il-persuni mhumiex relatati ma' terrorizmu u qed jiġu mħarka mhux fuq terrorizmu imma fuq dokumenti folots. L-istqarrija tispiċċa billi tgħid li l-Gvern irid jaċċerta lin-nies li fil-mument f'Malta m'hawn l-ebda teddida ta' terrorizmu. U hawnhekk filwaqt li aħna f'Xarabag nikkritikaw ħafna lill-pulizija, però f'dan il-każ nifirħulhom illi nexxilhom jaqbdu dan iċ-ċirku. Mela, anfakkarkom daqsxejn fuq xi qed nitkellmu fuq dan l-inċident ta' Paċevil minn hawn ftit se jkollna magħna lill-imam fuq dan l-inċident illi ġara, ma nafx għandix il-filmat hawnhekk. Okej, mela. Ħalli qed naraw dawk iż-żgħażagħ illi kollha. Mela, ma għandna żagħżugħ ieħor illi kien hemmhekk u xek Ryan, għajdenna Ryan, inti kont hemmhekk u xek Ryan. Ejja, jiena konti għad fuq wara fl-lejl aħħar tal-klabb u mbagħad f'daqqa waħda ħassejtu kulħadd jibbutta. Inti kont qed tħossok qed tifga? Kont qed tħossni qed nifga u kulħadd jibbuttani u mar-rassa ħriġt il-barra. U mbagħad f'daqqa. Xi bdejt tħoss, għax din interessanti bdejt tħoss. Ma stajtx nieħu nifsi Ma stajtx tieħu nifs. Mbagħad. Inti s'issa tiskopri x'ġara, ġifieri da tefgħu kelli s-serviċċajt u il-gass. Gass u beda joħroġ. Mbagħad aħna u ħirġin il-puġġaman waqa' u rajtu kulħadd jaqa' taħti, jiena tipo ta' rajtu kulħadd jaqa' taħti u mbagħad id-dejjem jixteret kulħadd jibki ifittxu l-sħabhom u hekk. Okej. U ħana għanżaqsi. Forsi waqt illi kienu waqfin ħdejn il-poġġaman min kien fuq quddiem x'kellhom iżommhom milli joħorġu mill-klabb. Dik għadni ma nafx ifhem forsi kien hemm xi ġlieda jew hekk dew jgħidu. M'għandux idea. Però nistennew l-inkjesta li ħaġa rrid ngħid ġew qabel aċċennajt għal xi jrid isir. Jiena l-vera kont Tatjani promoter li kien jagħmel dal-vera parties għal juniors ngħidilhom jiena taħt under 18. 17 jista' jidħol ħobb ngħidilhom juniors. U għalli li biex jibda jagħmel party kull darba fil-fatt waqaf għandu 900 spejjeż biex jibda ambulanza, pulizija, whatever, permessi. Da għadu kif beda ġifieri. U bl-ispejjeż l-oħra li kellu DJ, printing, promotion, artworks u da, kienet jagħmel break even. Ġifieri tajjeb li forsi mhux se solvi l-ebda problema, imma ikun hemm bidu li jkun hemm alternative measures li forsi jista' jassorbihom ma nafx. Il-gvern daw l-ispejjeż. Imma idea tajba. Mark, idea tajba li nħaltu tfal ta' 13 ma ta' 17. Le, dawn huma anzi daw parties tal-juniors. Tal-juniors. Taħt 13 to 17. 13 to 17. 16 għal 17 sta jidħol fi Ġifieri inti tħoss li tifla ta' 13 ma' ġuvni ta' 17. Ekku, ma ġieli jagħmluhom, anke ġieli jagħmluhom ġifieri. Xi ħaġa Postijiet, 13 to 15. Semma 17, propja. Għandek il-liġi li tajdek li bħala xorb. Ħarrispondi. Mux qed ngħidlek li għamluhom f'daqqa, jien qed ngħidlek 13 to 15, 17. Isiru, daw isiru, ta' ġifieri diġà. Isiru anke ġobars, ġobars, ġifieri. Konta ngħidu li hemm il-liġi li tajdlek bħala xorb
minn 17 il fuq. Però nightclubs u discos suppost minorenni ma jistawx jidħlu. Anzi, suppost li rrid ikun hemm bil-liġi tat-turizmu, rrid ikun hemm l-avviż li minorenni, jiġifieri under 18, ma jistawx jidħlu. U laqqas mal-ġenituri. Ġifieri laqqas 17. Mal-ġenituri mhux suppost li daħluhom. Kien hemm xi owners qed jgħidulna jiġu mal-ġenituri u ndaħluhom mal-mami. M'għandux x'jaqsam, jista' jiġi mal-papa, ma jista' la he's underage, he's underage. U mhux ħanejlek, mhux jitlu ma jitlux xo paċevel biss, ma jitlux fl-entertainment spots ta' Malta kollha. Ma jitlux fil-gazini pre-drinking kif isiru kulħadd jaf x'innejt qabel ma jiġu paċi fil-għamur. Ma jitlux, ma jiskrux fil-festi, mux tfal ta' 15 sena, kullħad daħna u nafu xieġri. Ġiviri, liġi titkun, jekk xaħat ħajamel liġi u ħafas fuqa, titkun kullum kien u għal kullħat. Mux għal paċi fil-bis. 100% naqbel. Dina fil-fat. Anke l-Ingilterra. Ma ġiviri issa se nabdaw ngħidu l-tfal ma tistax morru l-festa, ma tistax morru l-kazin, ma tistax. Lesbiċa ma jmorru mkien da, għodu dan. Fej, għandek wines and spirit license. Wines and spirit license tista' tkun ġo Paċeville, tista' tkun il-belt, tista' tkun il-bar fil-kanton. Bar fil-kanton, wines and spirit, imma dik il-liġi. Dik il-liġi. Jiddependi mill-outlet. Jgħid jiena ma rridx inservi alkohol, ħajkun jistgħu jiġu minnu żgħiru. Le, ma jista' inti għandek wines and spirit license, għandek wines and spirit, ma tistax inti jew tneħħi x-xorb kollu, ma inti għandek wines and spirits. Kull min għandu wines and spirits. Fil-fatt, per eżempju, l-Ingilterra. Għandhom il-pubs. Jiena per eżempju mort l-Ingilterra, ilu da mhux ħażin, u kelli t-tifel żgħir miegħi u morna biex nieħdu lunch da fl-ofsinhar roast beef jgħidulu. U da, u morna ġo pub u ma daħħalniex ħabba li kellna tifel. Lebda wieħed ma daħħalna. Bħala liġi qiegħda mis-sitta ta' filgħaxija l-qudiem, pempju l-Wetherspoons li huma ċejn kbira l-Ingilterra, mis-sitta lem laqqas bil-ġenituri ma tistax tidħol. Nista' ngħid xi ħaġa, jien jiddispjaċini ħafna li kellu jsir xi ħaġa hekk. Biex aħna qegħdin hawnhekk illum biex niddiskutu dis-sitwazzjoni. Ir-realtà hija li fis-soċjetà tagħna tinkwetani ħafna li pereżempju għattu qabel li jekk huma ma jkunux jistgħu jmorru Paċeville, dawn m'għandhomx fejn imorru. Jiġifieri jien naħseb li fis-soċjetà tagħna hemm naqra ta' mentalità li ma tantx qed tagħmel sens. Għandhom fejn imorru ma aħna ilna niddiskutu għal ta' d-dinja kollha. Le, għaliex qed tajt fid-dinja kollha. Ngħidlek għax ir-rave jekk taqbad filmati tar-rave parties. Le, għaliex qed tajt fid-dinja kollha. 16 sena bdew. Le, għax ekku. Ġifieri inti qed tajt li il-libert, sena. Unfortunately ħallek minn 14 u patejt fuq 14. Unfortunately. Ma ngħidx 20%. Le, Mark, 20% ta' dawn li weġġaw. Kienu taħt 17 sena. Nej, grafik, kienu ta' 16. Taħseb li għata, ħazin, għatnajdlek, jek kem bżon, draconian measures, fuq l-età jkun hemm draconian measures. Il-liġi hemm qiegħda, il-liġi qiegħda hemm, u tgħidlix illi tagħmel kemm tagħmel make-up ta' 13 ħadd għaddi bejtin. Le, tgħaddi, ma tgħaddix. Jiena ħanajdilkom, jiena rajt profiles, jiena ħanamela ċara, rajt profiles, ma lix nurihom, ma rajt profiles. Waħda fl-itqamar forsi. Sena minuta, rajt profiles ta' tfal, rajt profiles ta' tfal jien Leslie, ta' daw li weġġaw sa' 14, tara din it-tfajla u ma taħtajċ li għanda 14. Jekk hemm l-eċċezzjoni. Għandi ritratt hawnhekk. Jekk kienu eċċezzjoni, tajt eċċezzjoni. Biex taxxaqa, nassigurak li jkun hemm biex taxxaqa fuq il-Facebook, dawn li tfajt jgħidu li għandhom 22, ġvet jiktbu anka fuq il-Facebook. Issa, again, ġifiri, issa. Imma dak l-eċċezzjonijiet. L-eċċezzjonijiet. Kull min għandu Facebook. Li ma tinarafx qed ngħid. Facebook hawn ħafna. Ikollhom 12 u jgħidu li għandhom 13 għax inti suppost qabel ma talaq 13 ma jkollokx Facebook, tagħmilha kemm trid. Imma li inti ta' 13 kapaċi tidher li għandek 20, ma naħsibx li kulħadd għandu dak il-basic. Ok, jiena ħanurijek, ma nixtiex storja, ħanurik il-ditfajla li weġġat ta' 14, dik tidher ta' 14, kemm tajt li għandha żmien dik? Kont inti 16, 17, no. Kont inti 16, 17. Skont inti Naf ħafna nies li kienu jtija iktar, ħafna iktar minn 17. Ok, dina ġifieri qed tajt li għandha 20 fuq il-Facebook, per eżempju. Taf min jaf kemm għandhom età il-ġenituri. Imma mbagħad għalhekk jekk hemm dubju jitolbu l-identifikazzjoni. Il-ġenituri jafu kemm it-tfal għandhom età. Il-ġenituri ħajġu jżommulhom idejhom ta' 17 sena. Imma l-ġenituri għaddejjin mill-pressjoni ħafna ġifieri għandhom. L-ewwel wieħed li qed lajnuna. Naqbel miegħek. Il-ġenituri għandhom bżonn. Il-ġenituri għandhom bżonn lajnuna tal-awtorità.
għandhom bżonn lajnuna li jekk huma jgħidu isma' inti ma tistax tmur f'post li l-awtorità tgħinhom u Mariella, jien ma nafx x'qed tgħix f'Malta, però tifel jew tifla ta' 16 tgħidlek titmur Paċeville, ma żommix tal-lum ġifieri mhux Dik li provajt ngħidilha. ma żommix, ma taqbilx li ma Dik li provajt ngħidilha. Iżomma ġifieri. Ngħidlek x'inhi l-problema. Il-problema hija li kollox sar normali. Ok, aħna qed ngħidu Li kollox sar normali. xi ħaġa Dawn li ma jobdux. Dawn li ma jobdux. U meta persuna ma tħallix tmur, il-problema tal-ġenituri u problema ġenwina, mhux għax il-ġenituri ma jimpurtomx u din ħatkun problema tiegħi, m'għandix dubju, hija li allura it-tifla tiegħi ħatkun l-unika waħda, ħatkun imwarba, ħatwassa waħedha. Mhux nagħmlu Mela ġejt miegħi, issa ġejt miegħi, issa kif ġejt l-ewwel. Le ma ġejtx. Il-problema ġejt miegħi, eżatt. Il-problema. Għodu attenti kif titkellmu. Il-problema. Għax għandha raġel qiegħed u jaf ħafna il-kung fu fighting biex tkun taf. Mela, il-libertà saret libertinaġġ, dik il-problema. Ekku, fil-fatt l-ewwel kon qed ngħidu alternattivi. Hawn għandna ritratt pereżempju ta' tfal li ma marrux Paċeville, ara fejn marru jisnu għax astemnu ġifieri, nurikom darita. Qegħdin jisnu fuq is-sur tal-belt hemm fit-tarf għal ħares jaqgħu minn hemm hija xi ħaġa ġifieri traġika. Li waqa' xi ħadd senilu wkoll. Li waqa' xi ħadd kien ukoll eżatt. Dak kien l-aħħar tas-sena ta' xi 5 snin. Hemmhekk. Qegħdin jisnu hemmhekk, ġifieri anke Shirley, inti kont hemm u x'hekk għajdilna Shirley. Sorry Shirley, ngħidlek Shirley. Ma kontx f'dak il-pub, kont f'pub ieħor. Kif ħriġna rajna storbju kbir x'konna jien u ħabibti. U għedtila x'ġara, għalt li mhux iġġieldu s-soltu, u mbagħad bdew jippressaw ħafna minn fuq u n-nista taħt bdew jaqgħu. Bekk ma setgħux joħorġu. Għax in-nista taħt bdew jaqgħu u ta' fuq bdew jafġu fuqhom. U bdejna ngħinuhom joħorġu. Mbagħad kif fuq għall-ħġieġ kien hemm ħafna nisferuti. U provajt ngħinhom mill-aħjar li stajt. U inti insertajt persuna li taħdem l-isptar u għajntom? Għajntom mill-ftit li stajt, għax kien hemm ħafna. U kombinazzjoni batmu l-isptar u s-sib. U s-sib pazjent fis-sala. Minn dali jgħint inti stess. Proset, u nirringrazzja. Tara żgħar inti Paċeville tfal, ġifieri. Tara ħafna. Tara ħafna. Ħafna tfal. U jħalluhom jidħlu. Skont fej ikun, mhux dejjem, imma fej torbuhom l-ID cards u ma jħalluhomx u fej jħalluhom jitlu. U tarhom jixorbu pereżempju x'istadiju. Irridu naslu f'punt li minn ċertu ħin il-qoddim fl-ebda stabiliment ma jitħallaw jitlu waħedhom iż-żgħar, laqqas jekk ikun tal-pizza u jekk ikun tal-burgers. Qabżu l-11, qabżu nofs il-lej, daqshekk, żgħar ma jistgħux jitlu waħedhom. Nirringrazzjakom ħafna illi kontu magħna Mark, Mariella, Leslie. Ija malaj li hija. Għaxina ovvjament, minix inkun judgmental, jina bħal oħrajn, u minix qed ngħid li minn pereżempju kien hemm it-tfal ta' 15 sena 16 huma ġenituri ħżiena, huma ġenituri li fil-verità qed jiffaċċjaw diffikultajiet li għandna bżonn kulħadd. Diffikultà fid-disciplina nafha. Ok, tajjeb ngħidu li l-Gvern kombinazzjoni llum ukoll permezz tal-Ministru ħareġ konsultazzjoni tistgħu titlu online u tissuġġerimenti tagħkom għax issa mbagħad jaqraw il-Ministru u jaraw se jagħmlu biha l-biċċa xogħol. Malajr Mar. Jien smajt anka daw li jieħdu miżuri da. Jien nixtieq ma jkunx hemm huma u aħna jkunu confrontational, ġifieri il-Gvern u l-club owners, iktar nistgħu pala taħna, pala klabon l-gvern u naħdmu fl-imkien, mill-li kunem dik il-confrontational speċi ta' attitude li intom aħna kontra. Nirringrazzjakom, grazzi ħafna, nirringrazzjaw l-Paul Target, tas-settu tal-paċenzja li ħobina, grazzi Paul Target, islu fil-Facebook, għamlu like u share u tirpu zewċ li tal-Boogie Nights. Għal-gbarbis. Bugina t-sinu. Insomma, mela, issa, sen nintaqaw mal-imam u biex indaħlukom fl-atmosfera ta' dak illi ġara, Mark minn Franza se jwassilkom dak illi ġara f'dawn il-jiem fit-terrorizmu. Umbat l-imam ikun magħna hawnhekk live. Warajja qegħdin taraw il-Bataclan Theatre.
Il-post fejn seħħet l-akbar traġedja ta' nhar il-ġimgħa fejn inqatlu 80 żagħżugħ u żagħżugħa. Dal-post kien mimli bżgħażagħ li ġew jaraw dan il-kunċert u fuq l-internet qed jiġri dak il-video ta' waqt li għaddejn waqt il-kunċert xi ħadd qed jiġbed il-video tal-kunċert imbagħad f'daqqa waħda jinstemaw dawk it-tiri hekk ġo s-sala. U l-lead singer jidher jinħasad u l-kitarrista ma' ġenbu jitlaq jiġi ġol kwinti. Kien il-moment tal-biża li beda dak l-attak terroristiku. Minn hemm it-terroristi żammew liż-żgħażagħ ostaġġi xi żgħażagħ inexxilhom jaħarbu minn naħa ta' wara. Jidher li dinja triq ta' naħa ta' wara tat-teatru minn fejn ħafna żgħażagħ ippruvaw jaħarbu, però għaw il-pulizija li mhux qed iħalli lil ħadd jgħaddi. Minn din it-triq minn ġo waħda minn dawk it-twieqiet hemm fuq kien hemm xi ħadd illi ffilmja x-xena kollha, illi fil-video jidher li sparar jinstemaw it-tfal, iż-żgħażagħ ħirġin jiġru. Xi ħut minnhom anke saħansitra iddendlu ma' twieqi tant kemm xtaqgħu jaħarbu mit-terroristi. Kienu lesti jirriskjaw ħajjithom li jaqgħu xi żewġ solari basta jaħarbu mit-terroristi. Il-terroristi żammu żgħażagħ ostaġġi u bdew jisparawlhom joqtluhom. Avolja niżla ħafna xita u qed nixxarbu bħalissa il-bankina ta' qudiem il-Bataclan Theatre għandha rriħa qawwija ta' fjuri għaliex in-nies avolja xita mhux qed jieqfu jiġu jitfgħu il-fjuri u iwaħħlu ritratti ta' żgħażagħ li tilfu ħajjithom bħal pereżempju dan iż-żagħżugħ li qed nara li jismu Gilbert pereżempju. Propju faċċata tal-Bataclan Theatre fejn it-terroristi ddaħlu u bdew jisparaw bladdoċ fuq iż-żgħażagħ. Aħna tkellimna ma' xi wħud minn dan in-nies u qalulna illi il-biża' ta' dan l-attak terroristiku kien akbar mill-attak terroristiku ta' Charlie Hebdo għaliex dakinhar qalulna konna nafu l-min qegħdin jittargetjaw. Issa d-darba ma nafux, d-darba ma marrux fiċ-ċentru ta' Pariġi ġew hawnhekk fin-naħa ta' barra u ttargetjaw iż-żgħażagħ li kienu qegħdin jieħdu gost b'mod innoċenti. Inti bdejt iż-żejjen tal-miliet, it-tiżjin tiegħek oriġinali jew differenti, jew forsi għandek xi storja li ġrat fil-miliet? Din is-sena Xarabank se jerġa' jżomm it-tradizzjoni tiegħu u jidħol fid-djar tal-Maltin. Mela ċempluli fuq 21249 u jiena niġi fid-djar tagħkom u nara min minnkom għandu l-iktar tiżjin oriġinali. ċemplu 21249 biex tkunu mana fis-sala. U kull min ikun mana fis-sala jieħu miegħu ikel grazzi għal Neriku Catering u prodotti Candigel grazzi għal Price Breakers. Kif ukoll titħlu fiċ-ċans li tirbħu kull ġimgħa hamper pasta rummo li jinkludi gluten free, hamper minn il-Conimex, voucher minn Kinwell, ikla minn Razzett l-Antik, kaxxa snacks ta' Mr. Riley, Taste of India Curry Sauces, ġojellerija minn Graham Collections, prodotti Cafe Cordina, ikla minant Country Terrace grazzi għal Hotspot Magazine, rigali minant Pitre Homes, vouchers għal Sunday Buffet Lunches ġewwa Monte Cristo Estates, biljetti għal-ċinema ġewwa l-Empire Cinemas ta' Buġibba, biljetti għall-ispettaklu di Story of an Island bil-buffet inkluż grazzi għal Monte Cristo Estates, prodotti Tescoma, u fl-aħħar ta' sensiela tistgħu terbħu sodda motorizzata kompluta bis-saqqu tal-ogħla kwalità għal mistrieħ aħjar tad-ditta materassi ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds, u kċina twila 3.6 metri lussuża u moderna ta' kwalità għolja ħafna kompluta bil-wiċċ ġentilment mogħtija lilkom minant Bonds. Kif ukoll min jidħol fuq il-Facebook u jissubscribja fil-YouTube channel ta' Xarabank Online jidħol fiċ-ċans li jirbaħ rigal minant The Notebook Center ta' San Juan. Mela, għall-aħħar parti tal-programm għandna magħna lill-imam, nirringrazzjak illi qiegħed magħna hawnhekk u nixtieq nibda billi nurik klip minn Mark minn Franza. Qiegħed propju fil-post fejn nhar il-ġimgħa li għadda waqt il-partita wieħed mit-terroristi ġie u sploda lilu nnifsu. Għal xi 9:09 ta' filgħaxija dan it-terrorist ġie hawnhekk eżatt fejn qiegħed jien u sploda lilu nnifsu.
Il-bomba li kienet qiegħda mdawra miegħu kienet mimlija bi skorfini u viti li jisplodu u jtajru kull mem u mal-art għadek tista' tara biċċiet mill-bomba. Pereżempju hawnhekk hawn skorfina li tidher ċara illi ħarġet minn ġol bomba u ħabtet ġol ħajt. U t-toqob il-ħofor li għamlet fil-ħajt huma tal-biża'. Jekk tistgħu tiġu hawnhekk, pereżempju żgur li dinja toqba ta' skorfina x'għandha l-forma tal-iskorfina waraw kemm daħlet fil-fond. U dan il-ħajt huwa mimli kollu bihom. Inkiser il-ħġieġ, inkisru l-ħitan. U hawnhekk in-nies għadhom qegħdin jieqfu jħarsu lejn ix-xena għadha qisha tinħass il-biża'. Il-bini ta' madwar fejn splodit il-bomba litteralment passatur. Ibda minn dan il-ħajt ta' warajja li huwa l-ħajt wieħed mill-entrances tal-Istad de France tal-Stadium imterta dak it-tikek huma kollha biċċiet tal-bombi li ħabtu miegħu. U fuq rasi l-istess is-sajns issa dawk huma ħadejt jew aluminju, ġifieri mhux lakemm taħbad xi ħaġa magħhom u taqqabhom hekk biex taraw kemm kienet b'saħħitha l-bomba. Mela, issa daw qed jagħmluhom f'isem reliġjon Musulmana. Tajjeb? U inti ma taqbilx mhux hekk? Għajdilna. Żgur aħna ma naqbalx. L-ewwel ħaġa nrid nعيد اللي jiddisbjaxini ħafna اللي dak اللي ġara f'Bariġi f'ism l-Islam. نحن نحسوا الصعبة والنكت على ذاك اللي جرى ونكوندنا دان الاتاك باربر واتاك كريمينالي وتورستيشي اللي قاعد يصير في اسم الاسلام والاسلام ما عندوش شيء سماعه والمسلماني فيرا ما عندهمش شيء اسمه اوكي ما انت ماعو بينكم لي ليه عشان كنت انت تكوندنا وناف اللي تكوندنا pero تكوندنا بس عاش داك ما يقبلش مع الاسلام عاش الاسلام يبرهبش اللي المسلمان يقتلوا شي ناس انه شنتي والله في القرآن يعدلنا مين يقتل بنادم بانجستيسيا إيسو قتل الأومانيتا ومين يسلفا بنادم واحد إيسو سلفا الأومانيتا والبروفيتا سلام عليه عيد مين يوجع نصراني يا ولودي ينا نكون كنتريه يوم الأومين ومين يقتل نصراني يا ولودي ما يدخلش الجنة. اوكي. ما لذاك هو كونترا ريليجون مسلمانة. طيب اما insaqsik, اوكي. اما x'se tagħmlu nies kitbu qalu illum jiġi l-imam joqgħod jikkundanna imma se tagħmlu xi ħaġa, pereżempju intom ġieli ħriġtu fit-triq tipprotestaw għal drittijiet tagħkom u sewwa tagħmlu, imma f'dal każ pereżempju ma tistgħux toħorġu fit-toroq torganizzaw protesta, turu wiċċkom tgħidu احنا كنا في حسابنا اللي نعملوا ديمونستراسيوني باش نوري اللي الكومونيتا مسلمانه كلها ستعملوها جفيري ايوه اما ليلي قاعدين نبربراو عليها باش تكون ديمونستراسيون كبيره واللي ياخذوا سهم فيها اخوتنا المالطين وكل باش نوروا اللي احنا قلب واحده وبنيوني واحده. اما احنا نقرا التردينا عشان محبه دوك الكونفرنسي تاع مالطا ومحبه السيكوريتا في دين الزمنيات تاع كره. اوكي ملا ħanibda nsaqsik domandi rispondihom li fil-qosor. Il-qatlu lil-ġihadi John, inti taqbel li marru jaqblu u joqtluh? żgur احنا داو كونترا احنا المسلمين تقبل قتله؟ لا احنا المسلمين كونترا الايسيس دوكم العدو تاعنا واحنا العدو تاعهم دوكم احنا الفتمي تاع الايسيس احنا قاعدين نباطوا من المساكر اللي قاعدين يوتقوا كونترا المسلماني في ليبيا كونترا المسلماني في الايجيبتو كونترا المسلماني في العراق وفي سوريا وفي كل مكان احنا الفتمي تاع الايسيس. اوكي اجبري ياك واحنا جينا دايما نعيد علاش ما الفتمي يبداو هما jgħidu Allahu Akbar huma wkoll. Hekk jgħidu qabel joqtlu Allahu Akbar, mela xi jgħidu? Għax huma qegħdin joqtlu lilna fil-pajjiżi Musulmani fiżikament. U qed joqtlu lil insara wkoll ma nafx. Insara wkoll. Għax huma ma jagħmlux distinction bejn il-Muslimin u bejn insara, huma kull ħadd li ma jaqbalx magħhom joqtluh.
Ok, mela. U jiena dejjem qed li jekk dawk huma vera Musulmani u jirrepreżentaw l-Islam vera, jiena ma rridx inkun Muslim eżjed, għax mhux dan l-Islam li ħabbina, l-Islam li nħadnu nqamnu fih huwa l-Islam ta' il-baxi u r-rispett u t-toleranza. Ok, jekk ikollok ġifieri qudiemek teddida, se joqtluk jew tingħaqad mal-ISIS, x'tagħmel inti? Kun onest. Issa nispera li nkun hero jiena u niċċetta li jiena nmut martru f'dak il-moment, ma nafx ħajkulli l-kuraġġ jew le, nispera. Amma jekk ma jkullix il-kuraġġ, forsi nqidlhom bid-dħra li jiena ħanidħol magħhom biex infexkilhom jew meta nsib iċ-ċans neħrab minnhom. Imma ma tidħolx mal-ISIS inti. Lejl żgur ma tidħolx ma'. Ok. Issa inti qed tgħid illi huwa illi l-Iżlam huwa tal-paċi u tal-imħabba u kieku kellna nkunu miegħek u fuq hekk kif qed anke lill-Prim Ministru m'għandix dubju li hu hekk inti u nista' naċċerta lin-nies li qed jarawna li aħna kkaċċekkjajna xtajt fil-moskea mingħajr ma kont taf inti u nista' nikkonferma li inti vera tippretka l-imħabba. M'għandix dubju fuq da. Però mhux kulħadd bħalek, pereżempju jekk naraw l-imam dal-imam li se nurik, da jitkellem pereżempju fuq li ssawwat il-mara, isimgħu daqsxejn. أقول إن الله كرم المرأة بهذه العقوبة عقوبة الضرب. كيف؟ كرمها بالضرب؟ اي والله. مش معقول. كيف؟ قال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ولا تضرب الوجه الله ولا تقبح. شوف كرمها، إن ضربها لا يضربها على وجهها، حتى وهو يضربها لا يسبها ولا يشتمها. عجيب. إذن هو يضرب للتأديب. تكريم الإسلام للمرأة أنه لم يجز العقوبة بالضرب كما قال أهل العلم إلا في حالة واحدة عند امتناعها عن فراشه. Ok, da qed jgħid dan imam ieħor li tista' ssawwat il-mara, toqgħod attent kif issawwata fejn issawwata u tajt għal minn hekk illi l-mara qed jgħidha lill-mara ma tagħmilha hekk jekk ma tkunx tittorqod miegħek issa Malta aħna jekk jiġri hekk ikun stupru da, anke mal-mara ma tistax tagħmel hekk u hekk għandha tkun. Da qed jgħidilhom sawtuhak ma tħallikomx. Da imam ukoll. L-ewwel ħaġa l-Profeta Slem għalih li huwa l-modell u l-eżempju tagħna qatt ma sawwat mara. U aħna ma nsawtux in-nisa. Aħna għandna nirrispettaw in-nisa. Allura dak. Dan l-Islam ma jgħallimx hekk. Ma taqbilx miegħu. Ma naqbalx miegħu. Imma da imam ġifieri. Imam self-appointed imams u imams vera li għandhom edukazzjoni u mħarġin biex ikunu imams. Imma ma jkunx hemm xi ħadd ikeċċihom dan ġil daw l-imam se jgħid. Għandhom sabodi waqfuhom dawk in-nies illi ma jirrepreżentawx il-Islam u t-tagħlim tal-Islam kif inhu. Għax daw l-imam meta waslu għal dal-problemi, ġifieri issa jiena imam tajjeb u imam ħażin. Ok, fejn ma naqblux. Imam edukat u imam ignorant. Ġifieri kieku imam jitkellem Malta b'dal mod, inx tagħmel? Waqfu. Twaqfu ġifieri, twaqfu. U taċċetta li jiġu jinvestigaw fil-moskeja waqt li jattemmintu taqbel mal-Prim Ministru li qal li taqbel. Li ċekkjaw qed ngħidlek. ċekkjaw kunu żguri li m'hemmx estremisti u m'hemmx tagħlim ekstremist f'Malta. Ok, mela. Hekk ikun hemm wieħed il-mosk li tkun taf li hu terrorist. Tirrapportah inti? Żgur nirrapportah biex aħna nħobbu Malta u ma rridux l-ħsara, żgur. Ok, issa. Ma rridux li fejn ma naqblux inhu l-ħsara lill-pajjiż. Kollox. Jiena ma naqbel xejn mal-liġi tax-xarija kif taf, niddikjara, u ma rridx li hawn Malta nitalmu din il-liġi u nitalmu l-valuri tagħha. Għaliex din hija tmur kontra drittijiet fundamentali tal-bniedem. Hemm anke kawża mill-qorti tad-drittijiet fundamentali tajt li x-xarija, il-liġi tax-xarija. U drittijiet fundamentali qas imorru ma' xulxin dal-dinja li qed tajt il-Qorti Ewropea. Issa, allura inti kontattli meta kont intervistajtek li fl-iskola tal-mhux il-liġi tax-xarija dina. Lejli ma nagħlmux aħna x-xarija lejli ma nagħlmux x-xarija fl-iskola. Iju, ma nagħlmux imma aħna bil-verità mhux parti mill-kurrikulum. Irridu nistgħu ninvestigaw u nsibu li mhuwiex parti. Żgur ħejjaw biex jaraw il-kutba u jekk jaraw li aħna qegħdin nagħlmu ma għad jaħdu bassi. Ok, imma għaliex
ma taqbilx miegħi li meta inti toqgħod tgħid naqta' jdejn minn jisra all right għal raġunijiet u nħaġġru lil dik li taqlibha lil raġel jew raġel. Mhux qed tibda tisra l-vjolenza di. Jien ma tibqax iktar tal-imħabba l-biċċa xogħol, ma taqbilx miegħi. احنا يماجيناش الليله باش نتكلموا فوق الشريعه. لا ما جايين نتكلمنا فوق التيروريزم. imma n-nies jibżaw tal-imam jgħidu ma don fidaw se jsiru maġġoranza u daħlulna l-liġi tax-xarija. U ma tihomx tort xi kultant li jibżaw mhux minnkom imma mill-liġi tax-xarija. ما ديك هي بارتي من الريليجيون مسلمه ما نستطيعش ننحيها من القران. اينا بحال خوتنا الكاثوليك ما يستطيعوش ينحوا شي فيرسي من البيبي عاش ام شي ناس ما يعجبهم dan l-klim. Imma, hu paċenzja. Li naqbel mija, id-differenza bej il-Catholics u intom taf xini, il-Kattoliċi ma jimponuwix bħala liġi. Il-liġi ta' xarija fejn hemm ix-xarija lo, jimponuha bħala liġi dik id il-Knisja tista' tgħid li dnub, imma nista' nibgħatha fix-xejjer għaw Malta, hemmhekk ma tistax tibgħatha fix-xejjer imma. Mhux bosta Malta, ix-xarija lu mhux bosta Malta, mhux bosta Ewropa, għax dawk il-pajjiżi ma humaax Musulmani. عليك ما مش بزون داك تحسيب ادوارا ديك تكون عزله تاع بوبلو مسلمان كبير مسلمان سوشيتا مسلمانه اللي يعزلوا ديك الليجي لايسيس مش هكا تيبروفاو يعملوا تيبروفاو يجيبوا الليجي تاع الشريعه كل امكان. اما الليجي مسلمانه تيجي براكتيكاتها من كبير مسلمان معزول من المسلماني. اما دوك معزول darba għax un badda sek ma ليه معزول فورسي ما تبقاش iktar elezzjonijiet. ليه الelezzjonijiet kull 4 snin kull 5 snin. Tinkwita inti li jaslu l-immigranti għaw Malta tinkwita gdi li qed jiġu ħafna immigranti vera issa naqsu imma ġew ħafna u ħafna. Jiena ma nixtieqx jiġu l-immigranti l-Malta u l-pajjiżi oħra, nixtieq jissettiljaw u jsibu l-baxi f'pajjiżhom jibqgħu b'pajjiżhom. اوكي اما محبب فورسي شي واحد اللي ياخذ يعني يبنفتي لنفسه من ديك التراجيديا تاع الريفيوجاتي اللي هربوا من الموت ومن الانجستيسيا ويدخل شي بايز انجستيسيا اللي يحلو كل الريفيوجاتي عشان الماجوريتا او 99% من الريفيوجاتي هم ناس اللي هربوا من المحوريه. نقبل ما يستحقوا illi jkun terrorista magħhom mhux hekk jiġifieri jista' jkun. Jista' jkun. Għax jista' jġib l-ajruplan bil-cruise liner jista' jiġib li wkoll. Però imma ma tinkwetakx di illi jkun hawnhekk jiġifieri li jkun Malta li jkun hawnhekk. Żgur nkun inkwetat dejjem mħassbin eħna għal dan. Nispera li ma jkunx hemm jiena minn dik l-informazzjoni li għandi eħna ma għandniex tip ta' dawk nies terroristi u ekstremisti. Ok, u taħseb li għedin fi gwerra inti? Li ma nħsebx li hemm assegerazzjoni kbira li aħna fi gwerra. Fejn li gwerra? L-gwerra tkun bejn żewġ pajjiżi pereżempju, żewġ armati kbar, jew bejn grupp ta' pajjiżi ma' grupp ta' pajjiżi ieħor. Dak huwa grupp terrorist żgħir. Kemm huma l-ISIS? 20,000, 100,000, 200,000? Jiena żgur jekk pajjiż wieħed بالسريتا يريد الايسس يريدها بيومين ثلاثه. عشان بريزامبيو كيف يستطيع يكون 100,000 من دوك الايسس يغلبوا ارماتا امريكانا اللي تعد 1.5 مليون يا ارماتا روسا اللي تعد 1.5 مليون يا ارماتا تشاينيزا اللي تعد 1.5 مليون. انا نعيد اللي ممش سريتا فيرا وممش انتنسيوني فيرا باش تنقرد الايسس مع انت اذا كنت ولا ما يريدوش يقردوها عاش ديك هنا عليا نحسب اللي قاعدين يطولوا البطاليه كونتر الايسس. عاش هيك ديك اللعبه البالون اللي قاعدين يلعبوا فيه بايزي كبار باش كلهم سكوزا باش ما يندخلوا في داون البايزي باش دايم تصير دايم الجورر والناس يحتاجوا اللي يشتروا الارمي. من فين يشتروا دوك الارمي؟ من عاود دوك البايزي كبار. مش عارف ما انت تقبل لي يكون بايس اللي يمور ويقردهم من لايسس. زقور تقبل في يومين ثلاثه وانطيروهم منهم. ساعة واحدة نخلصوا منهم. عش دوك العدو تاعنا اللي قاعدين يعملوا لنا خسارة لنا وللريليجيون ويهددونا. اوكي الآخر حاجة اللي نشتاق تعمل هو اللي تكلم المالتين والأوتشين وتبروفا تبرسواديهم بيش ما يبقوش يبزعوا منكم بيش ما يبقوش ينكوتاو دواركم. مش فاċli دي. إنا المساج تاعي لخوتي المالتين
وهنا إلي 36 سنة نعيش في مالطا ونحسني اللي بارتي من البايز. هنا نريد نغراسيا الجفيرن تاع أبل تاع دكتور جونزي والجفيرن بريزنتي تاع دكتور موسكات على السوليداريتا والسمباثية اللي وراو مع الكومونيتا مسلمانة في مالطا والعينونة اللي أوفراو للسكولة تاعنا وللكومونيتا. نريد نرى غراسيا وكل البوبلو مالطي على التوليرانسا والجونريزيتا والهوسبيتاليتا اللي وراو مع الكومونيتا مسلمانة ومع الرفيوجاتي. وهنا نعد لهم اللي دايم ابقوا زموا دين التوليرانسا ودان الرسبت لان الكومونيتا مسلمانة ودايم كونوا جنريوزوا معه وعينوهم باش ينتقراو بالسوشيتا باش دايم يكلنا الباشي والهارمونية. أو مالطا تقودي ريبيتاسيوني طيبة حفنة في البايزي مسلماني وديك الريبيتاسيوني صبيحة تكبر بداك الرسبت وديك الهارمونية في السوشيتا. هنا نريد نعيد الخوت المالتين اللي احنا نعيشوا تحت سقف واحد نصارى ومسلمين واللي عندنا بونتي كوموني سبيريتشوالي وسوشيالي وهوماني اللي بتزيد باش هم يعقدونا ويعينونا باش يعيشوا بالباشي والارمونيه. وهنا نعيد اللي دايم الله يبارك مالطا وبروتيجي مالطا ويبروفدي المالطا عش مالطا حنينه وقلبها كبيره. متى tajt integrazzjoni qed tifhem illi aħna niġu bħalkom, intom tiġu bħalna jew nkunu flimkien. ليلي كل حد عنده الدريت اللي يزم الكولتورة تاعو. مش نيجوا بحالكم ولقص يجوا بحالنا. اما انا نرسبتها شولشين مش شاري مع شولشين. imam nirringrazzjak tal-li kont magħna u nsellem ukoll u ngħidilhom ħutna il-Musulmani mela le u tajjeb ukoll illi nagħmel l-osservazzjoni. Kenna di ta' Franza se nerġgħu naraw il-Mark fi Franza u għamilna minuta silenzju. Ġrad din ta' Mali, mietu n-nies, se nagħmlu minuta silenzju. Inħallija fidejkom biex niddeċidu. Ħanraw il-Mark minn Franza, niġu lura u morru ma' Destiny. Kull fejn qed immorru qed naraw xeni tal-biki. Naturalment il-postijiet li ġew milquta minn dal-attakk terroristiku ngħalqu bħal dan ir-restorant li hawn warajja illi l-ħġiġ tiegħu huwa mifquh bil-bullets ta' terroristi li għaddew minn hawn u sparaw fuq in-nies. U ġewwa r-restorant għadu eżatt kif kien nhar il-ġimgħa dakinhar li ġara l-attakk terroristiku. Il-wani fuq. Għatem il-ħġieġ fuq il-mejda, it-tazzi u l-friket u skiken kif kienu. U għarajja u ritratt ta' Noemi Gonzalez, Amerikana, tfajla, li ġiet tistudja id-design hawnhekk Pariġi, kienet qiegħda mal-ħbieb hawnhekk, għaddew it-terroristi u qatluha. Mela, grazzi mill-ġdid imam u se nifqu biex minn hawn ftit ieħor niltaqgħu ma' Destiny propju qabel għada tirrappreżentana fil-Junior Eurovision u nagħtu ċabċipa kbira lil Destiny u nawgurawla minn qalbna li tieħu pjaċir, l-iktar importanti li tieħu gost. U nsellmu wkoll il-crew, il-nies, lil Gordon li huwa l-producer, l-Anton u l-nies kollha li qegħdin hemmhekk, Elton u l-Muxu, l-nies kollha li qegħdin hemmhekk jaħdmu ma' Destiny biex għadha jkollna performance mill-aqwa. Inti bdejt iż-żejjen tal-miliet, it-tiżjin tiegħek oriġinali jew differenti, jew forsi għandek xi storja li ġrat fil-miliet? Din is-sena Xarbank se jerġa' jżomm it-tradizzjoni tiegħu u jidħol fid-djar tal-Maltin. Mela ċempluli fuq 21249 u jiena niġi fid-djar tagħkom u nara min minnkom għandu l-iktar tiżjin oriġinali. Mela, magħna għandna lil Destiny u l-familja tagħha u kif nafu għada se tkun qed tirrappreżentana għal Junior Eurovision. Ma' Destiny għandna in-nannu li huwa dak li ngħidulu x-xufier, in-nannu George, għandna lil mama tagħha, Alexia li l-manager, għandna lil
papa jismu nispera li sanajda tajjeb Indubizi, ħaqni ġab tipatta tajjeb li jgħol. U huwa Isaiah, għawnek. U xtaqt, l-għu nejt il-papa taħħa għal-min ma jifim fil-futbol, għax min jifim jaf kien plejer famus, plejer kbir. U beta saqsejta għaliex ma jilabx ma Malta, għajdi da xej. Mama, għaliex ma jilabx ma Malta, da kien plejer tajjeb ta' Għaxuwa kien jilab ma' tim, ovvjament, nazjonali ta' Nigeria. Allura, ovvjament, ma jistax. Dana kien plejer jilab fit-tim nazjonali ta' Nigeria. U għed taraw xejjerek, għax da jistħi ħafna u li kien għalih mux jgħataw fuq il-television. Imma, inti ġi li morti Nigeria? Le. Meta nikber looking forward. Looking forward. U fil-fat ġiet innannaw il-mama tal-papa tijak. Emmek qed naraw ritrat fil-fatt tan-nanna illi meta ġitaw Malta kemm għamlet hawnhekk? 6 xhur u għedli. 6 xhur. Għamlet 6 xhur hawnhekk. U in-nannu jiġri miegħek kullimkien vera Destiny. Kullimkien. Kullimkien, Kullimkien. Kullimkien. Kull fejn imur insibu għarajju. Ejja, kullimkien. Anka barra minn Malta u jiftaħar ħafna bik. Ejwa. Tiftaħar bija ħin kollu. Niftaħar bija u pjaċira ġdan u xosni emozjonat ħafna u dat-kantaw. Tibda tajjat għaluli. Ejja. U ġili per eżempju tkun ħdej xaħat u ma tkunx taf u tkun qed jitkellmu fuq. Għajdili x'kien ġili. Irrakuntali per eżempju. Tkun ħdej xaħat qed tisemmu lil Destiny. Destiny kompli magħhom u ma tgħidilhomx inti nannu. Ma ngħidilhomx. X'ibdew jagħmlu? Għandna xi jgħidu fuq. Għajdilna per eżempju, kif per eżempju. Darba per eżempju, irrakkuntajtilna. Kien hemm xi ħadd ħdejk? Kien dak kien bniedem ħdejja insomma qed jirrakkonta hekk fuqha u għatlu jinxidellek minna. U beda jiftaħar bija insomma da u beda li għaw inti tafhom. Għatlu iva jien nafa. Għalli għaxet narakek, għatlu jien nannu taħħa. Zgu, wara li smajċ kellu xie għaj. Zgu. Is-siddi xikultant id-dejja, vera? Mux xi kultant, kull dejjem. Dejjem t-dejja, għalix? Għax nistħi. Għax jisu jkun ħdejja u jina nkun għat nisimaw xinu jgħid. Allura jisni n-dejja nisimaw jgħat jgħid fuqi. Allura nkun ħalli jgħid mux qoddimi. Qoddimi n-dejja. Xibda jgħid, eżempju, jibda jgħid, għax dik marret Sanremo Junior ta' u repħitu għaw Malta u repħetta barra u koll marret Verona, Next Generation u repħitu u koll. U jina nixita ruħi. U jek jerġa' jintaqa' ma' l-istess persuna, xi jgħid? U jek terġa' tibda semmilu fuq, jerġa' jgħid l-istess storja. Jerġa' jgħidilhom. U anka l-ħanutu, in-nies jiġu jixxu l-ħanut u x'jgħidilhom? Le, min ikun ġi l-ewwel darba ġifieri u jgħidu li proset tax rajtek fuq il-Eurovision, rajtek fil-Eurovision, jew rajtek fuq l-aħbarijiet, jgħidulhom ejwa di repet il-Junior ta' issa tila barra minn Malta ma mhux da l-ewwel wieħed ta' tagħha kellha ħafna iktar. U jibda l-istorja. Mela, ħana raw daqsxejn. Destiny jagħmlula surprise l-iskola fejn tmur. Araw daqsxejn. Destiny Ciucuniere, tifla ta' 13 sena, kantanta bravissima. Ħdax ta' Lulju ta' din is-sena, Destiny tieħu sehem fil-Malta Junior Eurovision Song Contest. Jien isimni Destiny Ciucuniere, għandi 12 sena u l-lejla se nkun qed inkantalkom Think. Think. Think, you think. Destiny, tirbaħ. The winner is Destiny Ciucuniere. Destiny, ir-rebbieħa tal-Malta Junior Eurovision Song Contest 2015. Not My Soul, il-kanzunetta li nkitbet apposta għal Destiny biex tirrappreżenta lil Malta fil-Bulgarija. Din hija l-iskola ta' Our Lady Immaculate School tal-Ħamrun. It-tim ta' Xarabag jiltaqa' mal-kap tal-iskola li flimkien mal-għalliema organizzaw sorpriża għal Destiny.
Hello, good morning. Hello, bonjour. Li ma tafx Destiny li sakemm qiegħda fil-klassi, il-familja, il-ħbieb kif ukoll l-iskola kollha inġabru bil-moħbi fil-ħol. Bħalissa din barra l-klassi ta' Destiny u ħammorru ngħidula li l-iskola kollha għadha kemm pjanat sila sorpriża kbira. Mela, aħna ġejna hawnhekk biex nagħmlu sorpriża llum, hawn xi ħadd jismu Destiny għalli jista' jkun ma nafx. Mela, l-iskola kollha llum organizzat lek sorpriża, taf? Le. Le? Trid tara x'għamlulek? Ejja hekk. Li Destiny tasal fil-ħol jilqgħuha b'ċabċipa kbira. Il-ħbib ta' Destiny jiddedikaw la diska. U malli tisma' l-mużika, ovvjament Destiny tibda tkanta wkoll. Cake, taqsam Destiny wkoll. Il-headmistress tal-iskola tirrakkonta l-ewwel darba li semat lil Destiny tkanta. Meta kienet fil-grade 2, kantat kienet l-ewwel darba veru Miss Marija waħedha u Karo Ġesu Bambino. U kantat u bdew jgħidu dit-tifla kemm għandha vuċi sabiħa. Għalmejn għajdu dit-tifla għandha talent, dit-tifla għandha talent. Caro Gesù Bambino, tu che sei tanto buono. Xaġa li għandha sabiħa għades mill-Chicago Girls kollha titalmu minna. Li hija umli u li wiċċa dejjem hekk. Good luck mill-qalb, għannom tal-iskola kollha, sisters, teachers, kulħadd. We are very, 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 very proud of you dem konna u issa ktar darba nilfaqaw daqs li maħna proud u ħankunu kollha edin television nitolbu għalik. U ma jistax jonqos li Destiny tkanta l-kanzunetta li biha se tirrappreżenta lil Malta. Miss Roberta u Miss Marija u ma tnejn min-nies li dejjem hemmnu fit-talent ta' Destiny. Dunajt li taft kanta konna din organizzaw il-kunċert tal-miliet u bħal kull sena ntella tfal kollha fuq il-palk u anka maċċaqliqa tagħha fuq il-palk jisni rajt li mużikali. Maċin smajta tkanta għal ma kienx qiegħda titrenja x'imkien għadha ġifieri kienet il-talent naturali tagħha. Ekku laqtitni. One li aħna vera proud taħħa li waslet hawnhekk u good luck kbira. Imma Destiny x'karattru għandha? Taqbad ma' kulħadd tħobb tinki, taf tirreċ ta' ħafna, ġifieri jekk tgħidlek xi ħaġa
mal-ewwel, I believe her speech ta' ma tajli le mhux vera like. Karattru ta' ħadem ferriħi, qatt ma tara bidwejja, taqbad man-nies, miegħi l-ewwel wieħed, ma tħallix kwit u man-nanna mal-mara. Number one supporter dak. Destiny tirringrazzja lil Maltin tas-sapport li dejjem sabet. Nixtieq ngħid grazzi kbira l-Maltin kollha tas-sapport li tittuni. Issa li tilha l-Junior Eurovision fil-Bulgarija, nispera li ħanamilkom proud u nħobbkom kollha. Thank you. Kif ħassejtek nan? Ferħan, ok, jafna. Proset, Ferħan. T-emozjona ruħek. Ħafna emozjona ruħek. Inħin kollu, terġa tirrepeti u tirrepeti. X'tawgurala nan? Nawgurala li tmur tieħu pjaċir, tagħmel l-almu tagħha laqwa l-istagrot, u mbagħad nħallu fidej il-bambinu. Il-mama? L-istess li tejjem li temmen dejjem fiha nifisha u she will go there tuħu gost ħafna u tagħmel l-almu tagħha biex ovvjament tagħmel Maltin u Lawċin kollha proud. Il-papa? Di l-arbiċċa tiegħu miskin. I wish her all the best. I don't want her to put pressure on herself. Just go there and give your best and leave the rest for God. Destiny. U issa se nitolba biex tagħmel rehearsal hawn kantanna l-kanzunetta. All right? Not My Soul ta' Il-Muxu u Elton Zal. Sinjuri. Qabel inkanta. Ok, tittajti xi ħaġa. Qabel inkanta, nixtieq intik is-souvenir li ħanatu barra minn Malta fil-Bulgarija u ħanati waħda lilek. Grazie ħafna, nirringrazzjak. Tajjeb ngħidu illi Destiny kienet l-ewwel fil-bidunet li bdiet il-karriera propju hawn ġewwa Xarabank bħala tifla żgħira. Hawnhekk ġewwa Xarabank u proud biha wkoll. Never be alone. Do your own thing. I'm not trying to fit in. They say sugar and spice makes everything nice, but that don't count for me. Everything means nothing if you don't like what you got in your hand. What you got in your hand. Feel it in your soul, you can never let it go. I want the world to know. They can take away the rhythm,
take away my soul.